Għaduna bħala jisalminkom jatikom s-sena tajba u jinqakom għall-episodju 139 mis-sensiela Mixon. Merba l-ura lilkom is-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva wara 15 ta' vaganzi nistgħu ngħidulhom hekk. Illum nibdew sena oħra ta' għandin fejn matul dan il-programm kif ukoll se jkun l-introduzzjoni se tilqudiem il-YouTubers kollha tagħna ser nkunu qegħdin nagħtu naqra ħarsa li x'ġara u ma ġarax matul dawn il-15 illi konna waqfin. Ser ikollna xejn inqas minn 8 interventi maqsuma fi 3 partijiet. L-introduzzjoni wkoll ser ntulkom tal-waqt għalizza li nista' nurikom ukoll huwa diġà l-ewwel pakkett ta' YouTubers li ser jkunu qed jiftħu l-ewwel parti tal-programm li huma Mark Xkembri, Kyle Parnis u Kurt Xkembri. Jekk il-YouTubers qegħdin jarawna forsi jistgħu wkoll jagħtu sinjal li kollu sew min-naħa tagħhom. Tajjeb wis infakrukom ukoll illi intom is-segwaċi tagħna matul dawn il-15 anzi matul dawn is-satej li ġejjin se tkunu tibtaw tagħtu l-interventi tagħkom fuq il-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom il-lejla. Fil-fatt ukoll diġà qed nara xi messaġġi ġejn buġejja qed tgħidilna good evening lilek ġejn. Għandilkom għanna satej mimli jindaq spajda, ovvjament se jkun hemm xi ftit momenti ta' transizzjoni sa' kemm indaħlu YouTubers u ħarġu oħrajn fejn forsi nittaf mista tkun sawba jtal kollox imma ħanprovaw nagħmlu milli nistgħu biex dan il-perjodu ta' transitorju nillimitaw kemm nifilħu. Insomma, jiena issa parlajt iżejjed, wasal iż-żmien illi niftħu s-siparju għal programm tal-lejla wara il-klipa qasira li għandna fejn se nintroduċu t-temi kollha li ser ikollna llum li ser jinvolvi futbol Taljan, futbol Ingliż, kif ukoll fil-parti ċentrali tal-programm se nitkellmu fuq id-darts, il-biraħ kellna l-kampjonati mondjali u llum l-għażliet tal-Premier League. Jiġifieri ibqgħu magħna għaliex għandna ħafna ngħidu. Mela, jiena issa naqaf hawnhekk l-introduzzjoni u mbagħad jidħol Mark Xkembri. Naqgħu. Il-lejla tajba ħbib tiegħi u l-ewwel ħaġa is-sena tajba, l-ewwel puntata kif qal Antonello u niġi dritt tal-punt illi ħaniddiskuti u nagħti ftit tarif fuq il-żewġ logħbiet li l-Juventus labu fil-perjodu natalizju sewwa fit-23 ta' Diċembru fin-nofsija kontra l-Frosinone away li ma logħba Juventus rebħuha bl-iskor ta' 2-1. U l-logħba l-oħra li ntlabet il-ġimgħa ta' wara, però fid-9 kwarta filgħaxija fejn ġol-Allianz il-Juventus rebħu bl-iskor ta' 1-0 kontra ir-rivali eterni ta' Roma. Mela, ħanimxi kronoloġikament, nibdew mill-ewwel logħba Frosinone Juventus. Juventus illi rebħu din il-logħba b'żewġ goals li ġew skurjati minn Tork Kenan Yildiz li sa fl-aħħar wasal l-ewwel go tiegħu mal-Juventus. Nfakrukom li dan il-play hemm ħafna hype fuqu. Saħansitra u ċelebra kif kien jiċċelebra l-leġġendarju u l-mimmi ta' għajnejja Alex Del Piero. Għadu fi stat wisq bikri biex nagħmel ċertu comparisons kif jgħidu bl-Ingliż u t-tieni go
wasal minn Dusan Vlahovic illi irritorna wara nixfa ta' bosta ġemat mal-appuntament tiegħu mal-go. Ġej fl-aħħar Juventus rebħu l-logħba b'żewġ gows ta' żewġ attakkanti. Ġifieri id-dover li suppost jagħmel kull attakkant. Logħba ta' min jgħid għax qed nistenna xi kumment ġej ħajkun hawn minn xi ħadd jibbotja li tkun Juve A kontra Juve B, sempliċi raġuni li l-Frosinone għandhom ammont ta' players li huma mislufa lilhom mingħand Juventus, Sawle, Barrenċea li qed jiġuni bħalissa ġo moħħet jissemma wkoll din Huijsen għalkemm hemm l-inseriment tal-Roma wkoll u hemm Kajo George li qed magħhom ukoll il-Brażiljan li kellu nġeri twila ma' Juventus. Niġi għal paġelle ta' din logħba, Szczesny kellu logħba mill-aqwa fejn żamna fil-logħba mhux kemm li nistgħu nitilfu l-logħba ma kieku ħadu draw kif fil-fatt hemm minnhom ġara jew setet tiġi għal kellu ġi safe sajbin. Danilo il-captain 5.5 ma kienx l-aħjar logħba tiegħu, beda fuq l-lemin ma fuq ix-xelluk u għamel xi żewġ tiżbalji. Bremer li aktar kull ma jmur dejjem qed iżid 6.5 ifakkarni f'Bonucci fl-aqwa tiegħu mhux Bonucci tal-lum illi bħala difensur huwa difensur reġista tajjeb ħafna. Sandro li wara l-inġeri, Aleksandro wara l-inġeri twila 6 ma kienx ħażin Gatti l-ex-player tal-Frosinone, Juventus infakkar kienu xtrawh mingħand Frosinone għal 10 miljuni ħaqqu vota 6 u anka ta' min jgħid li ġie applaudit wara l-logħba. Cambiaso 6.5 kellu logħba tajba ħasra li ħajkun sospis u eventwalment hekk ġara fil-logħba ta' suċċessiva kontra ir-Roma. Sostituit minn Weja li wkoll kien ġej minn bosta ġimgħat ta' injury li kellu logħba tajba. Issa, rigward McKennie kienu li ta' il-cross li tama lil Dusan Vlahovic biex jiskurja it-tieni gow u seba panejt li McKennie huwa rivelazzjoni ta' dal-istaġun. Locatelli ħaqqu 6 kien forsi inqas dinamiku mis-soltu, sfortunatament weġġa' sostituit minn Hans Nicolussi Caviglia intih 6.5 li fil-ħin li dan fil-logħba ta' ħafna passaġġi tajbin. Rabiot huwa dak il-midfielder li jagħti personalità u lil nofs il-ground tal-Juventus u ħantih 6 Kostic sfortunatament kien l-ar player f'din il-logħba, 5 sostituit mill-Ingliż Ealing Junior 6.5 li tal-assist tat-tielet gow, tgħidu li x'tielet gow. Dusan Vlahovic kellu gow ieħor li ġie annullat. Imma kien Ealing Junior li taħ il-cross u ta' min ifaħru fuqha. Yildiz ħantih 8 u jien nittama li kien il-bidu ta' era ġdida għal Juventus, nittama li finalment sibna il-numru 10 li tant inna nistennew aħna l-Juventini, ma narawx kbir laqqas. Vlahovic illum intih 7 nittama li dawn iż-żewġ gows jikkonsolidaw il-futur tiegħu biktar gows għalkemm illum issemma li huma xnijat li Arsenal huma interessati fis-servizzi tiegħu. Milik ħantih 6 seneġa ġiżjed minn dan l-attakkant dan is-staġun, inkluż din il-logħba, Allegri 6.5 sostituzzjonijiet tajbin li jagħmel. Il-ġimgħa ta' wara, jumej qabel l-ewwel tas-sena, Juventus Roma, Juventus jirfu konfront dirett biex jikkonsolidaw posthom raba post fil-Champions League b'gow li wasal mill-kavallu l-qamdiju ġifieri Rabiot li wasal fit-tieni taqsima. Roma li ħarġu tajjeb ħafna fuq l-offensiva u saħansitra anke laqtu il-las tal-wieqfa minn barra u anke kellhom xut perikolus mill-grande ex tal-logħba Dybala li jaqsam lis-supporters Juventini bħal dejjem fit-tnejn min jgħid li kien żball, min jgħid li t-torti jew li telaq. Juventus ukoll kellhom iċ-ċansijiet tagħhom u kien biss indika li għala xut minn fuq il-linja għax li kieku ngħid minn l-ewwel taqsima Juventus kienu jidħlu fil-vantaġġ. Issa,
Ta' min jgħid illi fit-tieni taqsima Juventus f'din il-logħba wkoll kellhom gol ħassar minn Chiesa bekk wara dan il-round tal-logħob Juventus ġew żewġ punti taħt l-Inter wara li l-Inter bħalma ġralhom Juventus sfaw miżmuma fid-draw ta' 1-1 minn Genova li fil-Marassi ma tantx tirbħilhom. Easy. Dan ifisser li qatt irid jiġi deċiż iċ-champion tax-xitwa meta baqa' round għat-tmiem. Mela, l-iskor ta' webxej Juventus rebħu ma' Roma, is-76 logħba fis-serja ta' Allegri li rebaħ bil-Korto Muso. Relevanti kif tirbaħ l-aqwa li tirbaħ. Deplorevoli kien il-ġest setgħu għamluh dan darba sar minn Roma, però seta' sar minn għand min sar illi għadbu siġġu sfortunatament raqtu partitarju Juventin ġo rasu u meta niġi għal Paġelle nibda bil-goler Szczesny l-ex tal-logħba wkoll u 6 fejn ftit kien impenjat bħala xuttijiet diretti. Gatti 6.5 li flimkien ma' Bremer waqfu lil Lukaku b'mod perfett. Bremer kif għadni nsemmi ħaqqu 6.5 ippożizzjonat tajjeb u ftit li xejn żbalja f'din logħba. Danilo kien aħjar mill-logħba preċedenti, però minnhom irregala ballun lil Dybala, su taħ ir-regal tal-ewwel tas-sena. Issa, ippożizzjonat tajjeb u ftit. Issa, wara Danilo ħaqqu 6 u weja u kol beda mill-bidu din il-logħba fl-aħħar u kien verament attent ħaqqu 6 McKennie ħaqqu 6 wkoll dejjem issibu kull imkien u kien ġenerus ħafna u anke sfortunatament fala ċans faċli. Barra McKennie ġie sostitwit minn Rugani li mhux ħantih vota ftit ħin li jagħmel f'nofs il-ground. Issa, Locatelli 6.5 nazzar danejt li kien l-aħjar huwa l-aħjar filtru fis-Serja A u kien pożittiv ħafna fil-reġija. Rabiot 7 panej dan huwa l-fulklu tat-tim. Go bellezza bla panik qudiem il-goalkeeper daqs l-aqwa striker. Kostic bil-kontrarju tal-aħħar logħbiet kellu logħba tajba u 6 sostitwit minn Erling Junior li fil-ftit ħin li għamel fil-ground mhux ħantih vot. Vlahovic 7 logħba tajba x-xogħol li wettaq daru lejn il-lastax. Kellu ħafna dirty work. L-assist brillanti kienu li taħlejn Rabiot. Jildit 6.5 jidher li huwa plejer kifet ta' klassi Mancino fl-opinjoni tiegħek kellu jaqla karta safra fl-ewwel taqsima għal li għamel fuq. Sostitwit minn Chiesa 6.5 l-istressja mhux ħażin lil Romanisti. Il-VAR kifet annullatlu l-gow u Allegri ħaqqu 7 l-2023 bl-aqwa mod billi lagħab il-logħba tipika tiegħu. Jiena ħanaddi l-kelma lill-editur Antonello ħalli mbagħad nimxu il-pass li jmiss minn hemm lem. Mela Mark, grazzi tal-intervent tiegħek fuq il-logħba fuq iż-żokru bil-kelkom Juventus. Biss, qabel ma titla' hawn xi ħadd xtaq jgħidlek hello u xtaq ukoll forsi jagħmel naqra dibattitu qasir miegħek qabel ma jibda jitkellem fuq il-weekend fuq il-15 ta' Roma, x'taħseb Kajl? Buonasera. L-ewwel nies nixtieq insemmi u buon anno nsellem lilkom kollha YouTubers bibtijaj, grazzi kbira l-Antonello u t-tim li jieħdu ħsieb ix-xogħol Lorjana u n-nies oħra li qegħdin ġeneralment ma jidhrux imma x-xogħol siw li jagħmlu huma huwa trement. Awguri għal sena ġdida sabiħa jiena mimlija risq u bħala sportiv ma nistax ma nibdix dan l-intervent tiegħi billi nikkongratula ruħi lis-supporters Juventini kelli xorti nara Juve Roma live għandhom ground impeccabli. Għalija lejra tal-Italja bħala bniedem li żort diversi grounds fl-Ewropa nista' ngħid wieħed mill-isba' grounds li kelli. Nixtieq nirringrazzja wkoll iż-żewġ bibtieli huma supporters Juventini li għalkemm jafu li jiena Romanist imma kif qedtilhom nixtieq imur nara l-logħba
u nħu t-tifel il-kbir tiegħi mhux tal-li tawni biljetti, tal-li tawni biljetti ġewwa l-Boniperti li kienu inklużu bl-ikel u affarijiet oħrajn, plus kelli xorti wkoll niltaqa' ma' diversi players tal-Juve wkoll qabel il-bidu tal-partita, stadium state of the art, kilna ir-riżultat li kieku ir-Roma ħabat dak il-lasta naħseb li Mark nesa jinnota, kien hemm xut minnhom darba minnhom fil-half time. Kieku daħal fl-ewwel half, naħseb li kieku il-logħba kienet tkun differenti. Tħobb il-futbol mela Roma Juventus mhux tara għax ħatara l-antiteżi tal-kalċo li huma Allegri u Mourinho. Jekk kont tara logħba sabiħa tal-futbol, definitely m'għandekx tmur tara dik il-logħba. It-tnej mentalitajiet difensivi, onestament, iktar oġbitni l-atmosfera u l-ground mill-partita. Issa kif jien kont u iktar iggustajt l-Allegri, onestament, kull ma kont 4 passi wara u trid tara ħin kollu jitkellem mal-kollaboraturi, tiġri xi azzjoni ġi wara, ġifieri għalija l-highlight iktar mill-partita kien Allegri, ġifieri taraħ jarom bil-movjola hemmhekk. Kienet esperjenza eċċellenti u għal darb'oħra nixtieq nirringrazzja dawk kollha li kienu possibbli. Rigward il-logħba kienet logħba li min jiskurja l-ewwel jibqa' bih. Naħseb kollha niftakru meta konna nilagħbu ġo xi ġnien jew ġo xi ħalqa minnu speċjalment. L-età tiegħi aħna konna nilagħbu. Min jiskurja jerbaħ. Naħseb tiftakru għadi Mark intom jew le. Ekku, f'nofs it-triq. Min jiskurja jerbaħ. U propjament kienet dik il-logħba, ġifieri kellna ir-Roma kellna aktar ħafna okkażjonijiet fl-ewwel half. Kellna dak ix-xut li qal ukoll sema Mark tajb ħafna nagħmel ta' Dybala. Ħafna okkażjonijiet fl-ewwel half. Apparti minn hekk kellna wkoll lasta li din ġiet wara ftit minuti li konna naraw kieku l-logħba tinqaleb. Biss jekk tittara logħba fejn tara l-futbol tarax Juventus Roma. X'taħseb Mark? Ekku, efimni, Mourinho defensiv, Allegri, ma jemxie ngħidu l-interni għalaħulek, ġifieri, mod ieħor u miex ikun hemm logħob li verament ikun ġieli boring, imma mbagħad ix-show ikun meta jibda jinżal ħwejjeġ, isabbat jaqbes u jola kif għamel mal-Frosinone, fuq Instagram segwejt qiegħed follower ta' account mux tiegħu uffiċjali ma jsegwu u titħaq biex inkompli fuq li qal Karl. Ġifieri, ifhimni, Juve Roma jew Roma Juve hija dejjem ġolitarja partita klassika li tkun mistennija. Li biex nżid fuq xi ħaġa għal Karl, ifhimni, l-Italja waħda mill-problemi li għandhom fil-futbol hija inqas ta' ground bħal hemm ta' Juventus. Hemm tal-Udinese, imma l-Udinese mhux xi klabb kbir, naf li l-Atalanta il-Gewi Stadium insegwih sew il-kurva l-oħra qed jibnuha u bħala struttura tista' tgħid lest imma tkun inaugurata l-istaġun li ġej imbagħad ovvjament mhux il-bini biss. Ma rridx nisvijaw mill-argument għax huwa programm twil, jiġifieri u naqbel mal-li qal Karl u mhux il-logħba tal-Juventus ma' Roma biss il-Juventus imma anke mal-Inter tkellim ta' Antonello min jiskurja jirbaħ. Isna eżatt kif konna nagħbu aħna hawnhekk f'nofs it-triq. Fi żmien li kien hawn ħafna inqas traffiku l-ħajja Malta naħseb li kienet iktar tranquilla milli hija llum qed nitkellem madwar 30 sen ilu. Ġifieri jien fil-kassi. Xef kemm għandi żmien. Issa fil-kassi hemm naqra iktar. Tikka ta' m'hemmx ħafna ma insomma. Bejnietna. Buonasera. Kif spiċċajna, erġajna bnejna. Fil-fatt meta d-direttur talabni titlu għar-rokna tiegħi, qedlu enigma. Mela tirbaħ man Napli kienet daqsxejn qasra ma ġiet ir-rebħa. Titlef mal-Juve u l-bieraħ ir-Roma kienu ħajkisru li riżoluzzjoni. Musta ngħidilkom x'inhi. Nibdew imma bil-logħba tan-Napli. Kienet logħba tajba, personalment kienet konfront dirett. Ġiet iva fl-aħħar serraħna rasa minnha, imma l-inqas ir-rebħa kienet hemm.
u tibda tgħid għalfejn enigma. Tipprova tifhimhom ir-Roma, imma ma tistax. Ġara li t-traġitt tar-Roma nerġa' ngħid kif diġà ġieli stqarrejt fi programmi oħrajn meta għamilt xi kummenti, huwa altalenante, x'jiġifieri isek għandek bandla daqqa l fuq u daqqa l isfel. Huwa possibbli li tirbaħ it-tazzi din l-attitude? Le. Jekk mhux se jkun hemm dak ir-ritmu. U bdejt nitkellem ma' supporter Juventin, ġifieri li konna meta kont qiegħed hemm kont qed nitkellem il-ground miegħu qalli importanti hija ħaġa fil-futbol, mhux li tirbaħ 3 jew 4 b'xejn, ma li ġib ir-riżultat għax fl-aħħar dak joddu u dik hi. U r-Roma jiddispjaċini fadal dik ix-xi ħaġa issa ġibna l-special one. Jiena lija nirringrazzjah u nispera li kif illum telaq u ħabbar li ħajtlaq Tiago Pinto nispera fl-aħħar tal-istaġun ma narax iktar lil Mourinho mar-Roma. Il-ħolma tiegħi ta' coach huwa De Zerbi. Għax nemmen li bit-tim li hemm għalkemm De Zerbi m'għandux ċerta esperjenza li għandu Mourinho ma naħseb li De Zerbi kieku it-tim tar-Roma jimpruvjah. Onestament, għajjejt nara 11 miljonarju fil-ground flok jagħtu album moħħhom biex jiddefendu. Il-futbol vera sabiħ, imma toqgħod tara isek li tara logħba ċess. Xifti kif forsi tafu jiena nħobb insegwi il-futbol in ġenerali, insegwi dak ta' Malta, tal-Ingilterra, insegwi ħafna Liverpool. Rajt pereżempju l-logħba Liverpool-Newcastle. Tax hekk. Titpaxxa. U mbagħad tara Juventus Roma tgħid fejn qiegħed. Nixtieq li ma rridx imbagħad irridu mmorru fl-estrem forsi min jiftakar ħafna bħali il-Zeman, ma rridx immur f'dak l-estrem imma l-inqas daqsxejn attakk irid narah. Daqsxejn ballun, jew x'inhu il-futbol huwa spettaklu, din ma rridux ninsewha. Kull rispett. Il-nies they are forking out a lot of money minħabba dan l-spettaklu hekk, u mbagħad nispiċċaw naraw logħba katenaċċara, speċjalment Juve Roma. U kieku Roma marru fil-vantaġġ dak ix-xut fil-bidu wara 4 minuti, naħseb konna naraw vija oħra. Biss ma rrid innaqqas xejn lanqas mill-mertu tal-Juve f'dik il-logħba minħabba l-fatt li fl-opinjoni tiegħi il-Juve fit-tieni ħaf kienu ħafna aħjar minn Roma. ċemm isbaħ mill-irġulija fil-ħajja. Fil-fatt kif stajtu tinnotaw anke l-animu bejnietna u l-YouTubers, għaw ċerta serenità niċċajtaw u hekk u nieħdu pjaċir. Għax dak l-iskop tagħna sabiħ li tkun passjonali fil-futbol imma tiqafhem u sal-logħba. U dan huwa messaġġ li qed nieħu pjaċir li qed inwassal lilkom dirett dawn l-affarijiet, speċjalment f'dawn il-programmi biex nuri li għalkemm aħna appassjonati u hekk. Aħna nużaw l-isport biex nieħdu pjaċir u wkoll mezz ta' għaqda. Mela ngħaddi għal punt ieħor ukoll fuq il-logħba tal-bieraħ. Roma Cremonese. Tkelli l-eku u l-ispettri tas-sena l-oħra. Meta l-Cremonese għalawna mill-Koppa Italja. Il-bieraħ, onestament, qed tgħid ħanibdewha bis-sena it-tajjeb u konċettiku ħafna. U li bsart ġara. Tgħid li menta ħteqra ta' foljer baħtu. Ewwejja kamon. Bir-rispett kollu nippretendi li Roma Lukaku waħdu għandu l-paga tat-tim tal-Udinese kollu biex nerbaħ jingħata penalti li tafu jitkellem? Ejju. Ma naħseb li ma kienx. Naħseb li kien penalti inġust. Għalkemm Grazzjani kummenta fuq programm televiżiv fuq qal li dak it-tip ta' sliding tackle ħaj provoka dik ir-reazzjoni, naħseb jiena kien daqsxejn penalti ġenerus. Jiġifieri kieku ma taħx il-referi ma kontx neqret jew ngħid xi ħaġa, kont ġast nimmarkaħ u nissorvola fuq għax sfortunatament ir-Roma ġieli kellna penaltis ħafna iktar ta' periklu jew li setgħu weġġew players u fallo minn dak li kellna l-bieraħ. Bdejna.
Fl-ewwel ħaf immorru wieħed b'xejn minn taħt, go brillanti. Ħaġa li kienet imma pożittiva l-bieraħ kienet li il-goalkeeper Rui Patricio ma ntużax imma labs Villar. Fl-opinjoni tiegħi ma nafx għalfejn Roma lil dan il-goal ma nagħtux iktar ċans u opportunità. U personalment jien għalija ir-rwol għandhom jinqalbu. Jiġi Villar bħala l-ewwel goaler tar-Roma u Rui Patricio jiġi s-sekond. Ta' min jinnota wkoll li Villar huwa ferm iżgħar minn Rui Patricio fil-waqt li Rui Patricio il-prestazzjonijiet tiegħu mhux dejjem qed ikunu tajbin. Apparti minn hekk mela wieħed b'xejn. Mal-wieħed b'xejn konna qed nitkellmu bejnietna l-YouTubers ħassejt qed jien dejjem jiena rrid naqlaw nieħu ġo fija. Għalkemm il-ħabib tagħna u l-kollega tal-Milan beda jidhru lessa ġibuh idro. Ma kif ġidru. Kien hemm malfejn aħna nafu li Luka li Dybala huwa fraġli. Naħlih għax għalija imma hekk kellu jiġri. Mbagħad ġiet ir-rebħa ta' 2-1, rebħa li għalkemm hija rebħa li hija mhix sodisfaċenti. Ta' min jinnota wkoll li t-ten li Mister Roma tal-Koppa Italja mhux se jkun wieħed minn ħelwin. Ħajkun mar-rivali eterni Lazio. Ġifieri mal-Lazio mhux ġejja passiġġjata, ġifieri ġejja kien doħra. Kellek tgħid li tikkuntenta ruħek imma jekk din is-sena r-Roma għax hawnhekk għandna tnejn għall-istilel. Għandna wieħed irid it-tieni waħda tad-deheb. Jien forsi nieħu l-ewwel waħda tal-fidda. Imma kelli ir-Roma tgħid li mhux xorta tazza l-Koppa Italja mbagħad speċjalment għalikom ir-Roma li tim li ma tantx terbħu trofis u affarijiet hekk ikun tragward. Jien nemmen li għat-tim li hemm ir-Roma sewwa nemmen li hemm bżonn li aħna inkunu iktar konsistenti, ikun iktar skema ta' top. Mhux għarru każa, jew jiġi bir-rispett kollu Mourinho fġieħ il-bambin Ġesu. Jiġi jgħidlek għax ma kellix difensur ċentrali u ejja. Mhux ma Cremonese tilab. Ejwa fi għandek 7 miljuni fis-sena. U jien nippretendi li għandi nkun minn taħt ma Cremonese, tgħid li mhux logħba iva għandek raġun, logħba. Imma mhux xejn bil-fors kellu jidħol Dybala. Jew pereżempju plejer ieħor li nixtieq li Roma jżommu huwa l-Iranjan Azmoun. Plejer li jagħti qalbu li daħal fl-iskemi, game changer. Kultant ma nafx Mourinho. Il-mentalità tiegħu. Basta wara jmur ipparla joqgħod jiġġieled ma dak u mal ieħor. Mhux aħjar sur Mourinho taqbad u tikkonċentra fuq it-tim, mhux aħjar taqbad u tara li għandek it-tim sewwa u t-tim qiegħed sura. Mhux hekk. Imma ejja naraw l-affarijiet. U l-affarijiet nitkellmuhom sew. Il-biċċa tax-xogħol fuq ir-Roma hija din. Hemm bżonn li ir-Roma sewwa issa sfortunatament sewwa telaq b'mod konsensuali id-DS. Jiena għalija kull min jgħid kulħadd jgħid li rrid, għalija jiena sewwa Tiago Pinto għamel ħafna ġid. Minħabba l-fatt li sewwa hemm dan trid tqis ħafna affarijiet, alright? Li qed naraw li r-Roma, alright, dan għalana minn ċerti problemi li kien hemm tal-PFP. U jiena qed nitkellem ukoll għaw kumment ta' Carlina Zoppado, għalli Mourinho mhux coach. Fl-opinjoni tiegħi Mourinho kien coach, m'għadux. Għallob bil-sistema tal-lum. Iva, l-affarijiet tittejhom sew. Meta kellu żmien tiegħu li terbaħ timijiet bħal-Porto ħadd ma jafhom daw telgħu hemm fuq, jagħmlek coach. Ma mbagħad bir-rispett kollu. Jekk inti vera coach De Zerbi, bħala Mourinho, bir-rispett kollu. Mhux kulħadd anke a bunch of millionaires kapaċi mur mexxihom.
Mhux għax kellu ċerti plejers u ċerti dak, rebaħhom ċerti di, issa laħesli. Araw Deżerbi, mhix xejn timma jaf ħadd bih. All right. Il-pers qed iġibhom jiswew il-miljuni. Naqbel miegħek ta' Karlin, ma naqbilx li mhux coach. Iktar ngħidlek kien Mourinho kien coach milli huwa coach. Le, jiddispjaċini, jew issa da. Tiago Pinto għalfejn refassali waħdu, bil-rispett kollu. Mhux kulħadd jaf xi problemi kien hemm ir-Roma. Meta inti għandek monitoraġġ. All right, minn tal-Ewropa, għandek sanzjonijiet. U da minn fuq ħal grazzi għal dak li jagħmel ħaddieħor, mhux sabiħ. X'differenza inti dimmaġina kien raġel tal-familja jgħidulek għandek 10 euro paga. U minn din 10 euro paga nqatawlek 3 euro oħra minħabba d-dejn li jagħmel ħaddieħor fuq il-familja. X'differenza jkollok 1000 euro paga u tista' fuq ma tixtri tritis, mhux kulħadd bravu professurek. U jien qed jiddispjaċini. Ruma, waħda mill-ikbar problemi huma supporters. U bir-rispett kollu huma supporters gullible. Issa tgħidli inti kif iżomm ir-Roma u qed tgħidaw l-affarijiet. Huma Mourinho hekk mhux vera coach. Mourinho imma mbagħad huwa psikologu tajjeb. Parola faċile, jaf fejn għandu jolqod, jaf xi jgħid, jaf jinġiebet mal-platea, politiku enormi kieku Mourinho. U naħseb pereċ politika perswas li kien jitlelett. Imma biex li r-Ruma jiblazona, u diħan nibqgħu sejrin aħna, sorry, ta' bir-rispett kollu, ma għadu sejrin erbaħna rajt, Conference League, tgħidlu int, mela inti mdorri fit-tazzi biex tgħid, ma sorry, jinġib lil Mourinho biex għall-inqas nikkwalifika fiċ-Champions League. Mhux noqgħod nifraħ għax erbaħ Conference League. Issa nispera li jekk alla jrid issa wara dil-fażi ta' Tiago Pinto jiġi kellek terġa' tgħidli s'issa kemm li dal-aħħar żmien kelli nġib jiena DSN nġib il-Walter Sabatini. Ta' min isemmi li Walter Sabatini huwa dak il-DS diskobra diversi talenti bħal Lamela, Marquinhos li kien ġab il-salaħ ukoll u jiddispjaċini li kien tneħħa. Għax għalija jien wieħed mill-aħjar DS li qatt kellna. U ieħor bħal Monchi mar żgur li jagħmel diżastru u apparti minn hekk sewwa li niftakru wkoll li dan il-President issa mid-dera ir-relazzjoni tiegħu ma' Mourinho ġejja fit-tmiema u jekk alla jrid nispera li aħna sewwa ir-Roma issa nerġgħu nieħdu punt li nixtiequ. Issa hawnhekk għandna Carlina Zoppardi mid-dera qed jaqbel miegħi qed jgħid li eżatt fuq il-kummenti li qed jiena lija li ġara huwa ir-Roma issa jeħtieġ li t-terminu ta' Mourinho intemm li kien li sar nirringrazzjawh u nispera li jekk għandha ssir għażla ta' coach u DS isiru issa mill-iktar fis possibbli għax mhux jiġu fl-aħħar minuta qabel jibda l-kampjonat għax inkella ma jkollna preparazzjoni ta' xejn. Wasalt mela mid-dera qed jagħmlu lis-sinjali mir-reġija biex ngħaddi l-mikrofonu lill-YouTuber ta' warajja nixtieq nirringrazzjakom eżis viewers tagħna talli kull sena qed inżidu l-ammont ta' nies li jarawna nerġa' l-opportunità biex nawguralkom sena mlija jena risq u paċi u fuq kollox la Roma non si diskuta ma sjama, ma nispera li ir-Roma tieħu li ħaqqa. Għax onestament, meta tara kemm ngħaddi dan l-aħħar kumment, il-passjoni u l-qalb ta' dawn is-supporters kellhom jilagħbu huma fil-ground ir-Roma Champions League kull sena nieħdu. Ġo biċċa roħna, ġo fraction ta' stadium away iktar kien hemm mumenti fejn stamgħu tar-Roma milli tal-Juventus. U bweġa ngħidha u b'dispjaċir.
li dan nies li jmorru hemmhekk ħaqhom aħjar. U mhumiex bil-liġi ta' Parsi Mourinho bir-rispett jitfal bżar fl-għajnej. Jekk ħaqna aħjar sur Mourinho, inti responsabbli, inti titfal PS fil-ground, mhux aħna is-supporters, mela tina ċerti affarijiet mhux titfal hemmhekk u għax ġietna tajba bir-rispett kollu. Għax il-final ġietna tajba. Waħda nammetti, iwa li kienet ta' Sevilla kien ħaqna nerbħuha l-Europa League iktar milli l-Conference League. Ġietna tajba ma dik ix-xorti tal-bniedem. Insomma, ħandawar saqxie ritmu, ħana laqbib bis-sima, nawguralkom il-lejl tajjeb u mbokka l-lupo għal sħab il-YouTubers li ġejn warajna. Għal-programm li jmiss, notte. Jiena mbagħad kemm għaddihom reklam. Nsellem il-kulħadd il-semmija kollha, is-sena tajba, nilqgħu mal-ewwel programm Mixon għal din is-sena. Kif għedt it-titlu, l-Arsenal kellhom festi verament disappuntati, kienu tliet logħbiet li fil-verità nħassu 3-3, l-ewwel waħda mal-Liverpool id-draw ukoll nħasseb bħala telfa għalkemm huwa riżultat pożittiv għax ġa Anfield, però naqfem għax ġa Anfield. It-telfa ta' West Ham home kien hemm ħafna kontroversi fuq din il-logħba u t-tielet telfa mal-Fulham away bir-riżultat ta' 2-1. Dawn il-logħbiet juru kemm il-kampjonat Ingliż huwa kampjonat verament kompetittiv ħafna ta' ġimgħa l-ewwel post, tiġi ġimgħa ta' wara u tinżel fir-raba' post. Mela, ħanibda billi nitkellem fuq il-logħba ta' mal-Liverpool. Il-logħba ta' mal-Liverpool kien hemm ħafna kontroversi fuq il-VAR. Jiena kont jaf li m'iniex bias inti ngħid li hu il-Liverpool kellhom penalti ċar u handsball ta' Odegaard. Di tal-handsball ma tistax nifhimha fl-Ingilterra kif taħdem. Tant kemm huma inkonsistenti ċertu deċiżjonijiet li jieħdu referees li dil-ġimgħa jaħbad ma jgħidu dirett ituh, il-ġimgħa ta' wara u ma jtuhx. Dawn l-affarijiet irdu jaraw semmu fuqhom, ma jistgħux jibqgħu jabbużaw jibqgħu fuq referee u għax jgħid l-on-field decision hija hekk ma jdawwarx fehmtu jibqgħu l-on-field decision. Dawn l-affarijiet ta' handsball għalli jridu jitranġaw. Kontroversi ħaran sħiħa ta' VAR fit-tieni logħba ma' West Ham, kulħadd ġara, kemm l-istess affari ta' kif studjaw Newcastle, ballun li ħabes lill-linja minn biftit jiena fl-opinjoni tiegħi il-kamera li daw juru għalija bħala ma kienet ċara, però fl-opinjoni tiegħi jekk għandek kamera dawk il-miljoni kollha nifaqtu f'dawn l-affarijiet fil-VAR tiġib kamera minn angolu aħjar biex tara ballu hekk telaqx jew le, u mhux tilab karta u tgħid li ballu ma telaqx. Din hija kontroversja laqgħet ġol Emirates, ħafna supporters żgur ħajqblu miegħi. Rana telfa l-oħra ta' l-Fulham, di vera kienet telfa li inħasset u nħasset mhux għal-mod ta' xtlifna, għal-mod ta' kif labna, blabda personalità, dejna u nibżaw, konna komdi nagħmlu ballun biss, għansemmu dan il-punt ukoll issa. Ma tistax tibżaw ma talabx il-qudiem, tibprova tmur
u ġib il-gowl, skurjana kmini, u rajt, pero għatma konna komdi, għamil bħu l-loba, skurjana da jikbru fil-loba, rajna ħafna Paulini, eżempju, jaqbad il-ballun, jikissa l-attakki, jibbildja, u fuq l li kien ħaqqom bla dubju jidu l-punti massimi. Nishtiq nsemmi statistika għal dawn it-tlobiet. Tajna 1805 passes fi tlobiet. Li mhix ċajta ta' dawn l-ammont ta' passes fi tlobiet. Fittimijiet kapaċi jammon jaslu għal dak l-ammont ta' passes u dawn passes tajbiet innejdu, ġew passes kompludi, mhux misplaced passes diretti fuq il-plejer. Però 1620 minnhom dawn passes kienu sideways. Għalhekk fejn tiġi problema kbira li għandna fit-tim tal-Arsenal. Jien nemmen li t-timijiet tirawna, nistgħu oħra law, nemmen li hemm bżonn ta' option oħra, irridu sistema ġdida, Arteta rrid jimprovizza, ma jibqax jilgħab l-inverted fullbacks, jitlu fin-nofs u jibdew l-azzjoni huma, hemm bżonn ta' ħaġa iktar diretta u anke bi ftit inqas passes. Kultant anke jien, kultant naħja marhom jilagħbu futbol. Dawk l-20 pass eżempju fil-kaxxa għalfejn għandek dawk il-passes inkollu dan. Prova kun dirett. Futbol tant kemm huwa faċli ġieli tara din it-passiti b'ħames passes jiskurjaw. Nemmen li rridu nikbru u nippruvaw kemm jista' jkun imorru għall-asta ta' dirett. Għandi statistiku oħra ngħidilkom li tliet logħbiet ukoll tajna 56 xut. Dawn kienu on target u off target ukoll. Però skurjajna tnej biss. Jiena hawnhekk jgħidu li jistgħu jiġu membri mill-klab ta' Arsenal għandna bżonn attakkant bla ebda dubju. Tiskuret li biss minn dawn ix-xuttijiet kollha xi ħaġa ħażin hemm bil-fors. Mhux għandna kemm ta' players li għandna Martinelli, Saka u Jesus huma players impeccabbli ħafna, però mhux players li jistgħu ikomplu u ithom dik il-qabża li rridu u li tinfittxu dik l-ammont ta' goals, rridu dak il-number 9 li dawk il-15-20 goal f'season u dak li nemmen li bħalissa titrasa huwa nieqes minn. Kellna fil-fatt apparti hekk kellna rekord ta' touches kontra West Ham, kellna 77 touches fil-ħaf tal-West Ham mhix xajta laqqas, logħba niddominawha, però ma morru mkien. U apparti d-logħba kellna 30 xut ukoll, ora mhux kollha target, kellna ħafna off target, però u ma niskużax ballun, wieħed minnhom ġri nerġgħu sostni l-punt li għandna bżonn attakkant. U f'Jannar li ġej għalija għalkemm nemmen li mhux ħanixfu attakkant, però hemm bżonn attakkant, jgħidu x'jgħidu. Għandi għandna fuq il-goaler, jiena fl-opinjoni tiegħi it-tim tal-Arsenal il-personalità naqas nista' oħra law. Kellna logħob fejn kont qed niddominaw ukoll biex nkun onest. Kellna eżempju s'issa kellna ħafna logħob li konu dominanti, u anke meta nieqfu nkunu dominanti, ġust ma nisfruttawx dak li ħolu, apparti s'issa ma' l-Fulham u Newcastle nista' nsemmi. Aston Villa tlifna u ma kienx ħaqna, u għad jafġara wkoll dik il-logħba. Però nemmen li l-affarijiet li tranġaw. Għansemmi l-goal nerġa' Raya, jgħalli Ramsdale għandu jerġa' jidħol fit-tim u jidħol fit-tim fil-lig. Istanħat għandna l-għaba l-FA Cup ma' Liverpool, fil-mija għajna Ramsdale, però jekk jgħab Ramsdale l-għaba ta' wara żgur mal-bes li konti jgħab Ramsdale. Raya, tenku servizz tiegħek, però issa jekk vera tit kompetizzjoni titmur fuq il-bank. U Arteta wera li jrid kompetizzjoni fil-plejers għax Jesus mal-Fulham, ma' West Ham kellu diversions li falla, il-logħba ta' wara qalaw. Mela Raya għandu jagħmel l-istess jekk vera jrid kompetizzjoni fit-tim. Dan xi kun tagħmel żball wara żball tibqa' penalty.
qed tidħol il-competition irid jagħmel gowl ieħor mill-ewwel. U bl-ebda skużi, żgur li tal-goler irid jodlu postu. Għandi statistika fuq Raja wkoll l-aħħar 10 logħbiet Raja kien l-inqas goler percentaġġ l-inqas percentaġġ ta' saves li għamel. U dak ngħidu hemm difiża b'saħħitha quddiem u ma ninsewx iftit xuttit li għala ħafna minnhom skurjawhom. Hemmhekk turi kemm tal-goler jonqsu ħafna x'tirranġa f'ċertu affarijiet. Jiena mhux kan neħi mertu għax Raja kellu logħbiet tajbin, però nara dawn l-istatistiċi li possibbli dawn fil ma jarawhomx. U daw ħarġet minn AFTV, minn programm Ingliż tal-Arsenal li jitkellmu diversi supporters li vera jkunu ta' qalba tal-klabb u jgħu dawn l-istatistiċi. Il-klabb għal January Transfer Market illum qalu li l-prioritarja left-back minħabba li Timber ħajru tan-naf Marzu u Zinchenko għandu kalf injury. Raġunajt jien għalija biex nixtri left-back inġib il-Kieran Tierney lura minn Spanja li ingħaqad ma' Real Sociedad u nġibu lura fit-tim biex jieħu post Zinchenko kien għalija qatt ma kemm hemm neħħuh bla dubju u fil-femma tiegħi nġiblilu. Jekk vera dan it-transfer market irdu nagħmlu xi ħaġa irdu nġibu attakant bil-semma Ivan Toney ta' Brentford kont taf li kien sospiż minħabba betting, però mit miljun li jridu Brentford żgur li l-Arsenal mhux ħajtu għamlu biex nixtru rridu nbiegħu wkoll ħabba il-financial fair play. West Ham sfottewna naqgħu wkoll ngħid il-għala qabel ngħid fil-għala nixtieq ngħid li jekk hemm attakant available bħalissa u kapaċi li nġibuh huwa Dominic Solanke 13 gol fil-Premier League ma' Bournemouth. Nimmaġa li timpala Arsenal żgur li kapaċi jiskur iktar minn 13 gol. Żgur li ħajkun ħaqqu wkoll li jiġi fi klaw kbir u għana suġġess li qed jagħmel ma' Bournemouth. U żgur ikun pedina importanti. Huwa biddel is-sistema ta' kif idu nagħmlu. Mela kif ngħid West Ham ħabba l-pagamenti ta' Declan Rice l-Arsenal xtaqgħu li jżommu fuq 5 installments, però West Ham riedu fuq 3 installments. Allura meta tħallas il-karmalaj ċertu dikjarar ta' fuq il-players, ta' taxxi ta' fuq il-players. Il-regatur tal-financial play jidħol fin-nofs. Għadmera il-bdieċ Gianluca Baġar nsellimlek Gianluca, sena tajba. Thank you għal-kommenti għak. Namlu mill-aħjar u niprofa wkoll ngħidu x'kien tajjeb u x'kien ħażin. Jaqgħu u ħadef l-infant bħalissa niżel mit-fakta siġra kif jien bispero għalla ma jibdumx fil-qoċċata li kompetitiv twil baqqa ħafna spero Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-lob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-lob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn.
Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sarħanu ta' Game Breaker. Ġeddu l-memori ta' żridkom permezz tal-magna tal-lob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker. L-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Mela, merħba l-ura t-tini parti tal-program Mixzone fejn matul din il-parti ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonati mondjali tad-darts li intemmew il-bieraħ fuq l-asliet tal-Premier League illi kellna illum mbagħad jidħol magħna Julian Dikti biex jitkellem fuq il-15 illi kellhom Liverpool. Parentesi żgħira, diġà qed nara xi kummenti fuq l-Inter se nitkellmu fl-aħħar tal-programm għal ħabta tal-10 fejn liberament nistgħu niddiskutu wkoll l-aħħar aħbarijiet kif ukoll l-aħħar żewġ logħbiet li rigwardaw lill-Inter biss. Issa nixtieq li npoġġu l-attenzjoni tagħna fuq l-ġimgħat fejn rajna konfermi u rajna sorpriżi. Nibdew bil-konfermi. Luke Humphries, il-champion tad-dinja l-ġdid tad-darts illi rebaħ bil-suċċess mondjali tal-bieraħ erba mill-aħħar 5 tournaments illi kienu l-Grand Slam, il-Grand Prix, il-fażi finali tal-Players Championship u appuntu il-kampjonati mondjali tal-Alexandra Pellis. Li biex nkun għandna kollox ukoll Humphries beda bħala il-favorit illi jirbaħ dan it-turnament fil-fatt qabel ma bdejna l-imħatri kienu qed jgħidu Humphries Van Berwin illi ironikament kienu tnejn l-istess parti tal-polza. Verament kieku waslu kontra Virgin fis-semifinali, konna ħamera semifinali epika. Iżda Scott Williams kellu pjanijiet oħra u fil-kwarti tal-finali irnexxielu jaqla lil Michael Van Gerwen bla tlim u bla ħsieb u bla slim. Qed ukoll nikkonsulta ftit in-noti li għandi fejn is-saħansitra ukoll il-plejer magħruf bħala Scotty rebaħ żewġ f'għadda rebaħ żewġ settijiet konsekuttivi u elimina l-Van Gerwen f'logħba fejn xi ħbieb li kienu qed jaraw il-logħba bdew jibatuli Van Gerwen tilef rasu. Humphries illi wkoll kellu momenti fejn seta' inqala bħal pereżempju l-aħħar logħba tas-sena 23
kontra Brokalin fejn baqa għaddejn sal-extra time. Kien hemm momenti fejn saħansitra Kalin kellu ċans jaqla lil Humphries. Imma meta ġejna mbagħad tal-mument tas-sirundo kulħadd Luke eliminaħ propju fl-aħħar leg tal-overtime sets, jiġifieri araw kemm kienet missil ta' din is-sfida. U anki s-semifinali fejn kien 2-1 minn taħt ma' Ċiżnil u mbagħad irnexxielu jirbaħ 3 settijiet li eventwalment batuh għal finali. Statistika oħra li tirrigwarda appunto lil Humphries kienet illi kellu 3 logħbiet li fihom qabeż il-medja ta' 102 li mhijiex ċajta fis-semifinali kontra Scott Williams tefa' f'medja ta' 108.74. Ta' qed ngħidu kull darba li żar id-dartboard, inti meta tilab id-darts ikollok 3 tiri, beda jitfa' 109 madwar medja ta' 108.109 li mhumiex tajta. Jiġifieri naħseb li kollox ma kollox u anke fil-finali Humphries irnexxielu minn vantaġġ ta' 4-2 idawwara f'rebħa ta' 7-4 illi ma kienx ċajta meta tqis l-opponent li kellu u l-forma inkredibbli illi kien għaddej biha u hawnhekk niġu għat-tieni parti tal-argument tagħna. Tifel ta' 16 sena, Luke Littler, illi ħasat il-kulħadd f'Novembru rebaħ il-finali tal-Championship taż-żgħażagħ, imurek f'Alexandra Pellis u fl-ewwel logħba tiegħu kontra Christian Kist jirbaħ f'medja ta' 106.12. U muttalli ma beżax mill-oppożizzjoni li kellu li irnexxielu jeleb kol avversarji bħal Raymond Barbanaveld li kien l-idolu tiegħu illi wkoll Littler għala f'medja Littler ukoll għala qed ikun super naraw biex natkellmu tibda tinsa. Rebaħ 3 sets mill-ewwel, 3 sets għal xejn. U wkoll rajna Voldieri anki ma' Brendan Dolan medji inkredibbli 106, 104, 101. Fil-finali lab ukoll f'medja ta' 101 u tista' tgħidlek sera permettu li sekonda ma nix ukoll sa kemm qed nitkellem qed ukoll nikkoordina mal-YouTubers l-oħra min imissu jidħol u millem nfakukum qegħdin f'xandira diretta għaldaqstant ċertu affarijiet tekniċi bil-forsi jridu jsiru. Dak li konna qegħdin ngħidu l-mod impeccabbli li beda jilgħab Littler ma beda jibża minn ħadd. Kien qisu qed jilgħab kien debuttant bl-esperjenza ta' veteranu dan nitkellmu fuq żagħżugħ illi 15 oħra jalaq 17-il sena. Jiġifieri Littler għandu futur sabiħ qudiemu jekk biss għal meta kien hemm dawk li bdew jgħidu Littler il-fenomenu l-ġdid jien ħassejt li kelli nammonihom u ngħidilhom l-aħwa kalma. Ejja ħanaru se jiġri s-sena d-dieħla u raġuni dik fid-darts hemm ħafna talent, l-ambjent tad-darts kapaċi jkun brutali u ma rridx li Littler ikun xi one season wonder. Jiena looking forward li nara ħafna iżjed minnu s-sena li ġejja. U l-winjiet impeccabbli illi kienu f'Alexandra Pellis jalla nerġgħu narawhom f'turnament oħra matul l-2024 biss huwa xi ħaġa
illi wieħed għandu jirrikmanda lil xanki diversi opinjonisti bħal anki l-opinjonisti ta' Sky, Wayne Martin, Mark Webster, dew jgħidu the next best thing in darts. U daw kollu jgħid f'Alexandra Pellis matul daw it-tliet ġimgħat li kellna. Kemm tejżew ukoll fuq żewġ players inżommhom jiena, Rob Cross u Gary Anderson. Rob Cross wasal s-semifinali, kien eliminata appuntu minn Littler f'logħba fejn Voltage beda tajjeb ma kien. Jessa ftit forsi kien hemm ċertu legs li seta anki jirbaħ u settijiet li seta jirbaħ iżda żażu ukoll iżda żażu ukoll ovvjament ta' xifem illi ma beda jibża minn ebda ċampjon tad dinja. Kosker ukoll wieħed tajbin pereżempju ma' Johnny Clayton ma stennejtux se jerba' b'xejn jiena. Ma kellu wkoll logħba tajba ħafna ma' De Graaf fil-tielet round u anki wkoll fir-round kontra Tricol kien naqra xejki imma thankfully sħal dik il-logħba u baqa' javvanza illum il-ġurnata Rob Cross irritorna mal-aqwa tminja tad-dinja. Bniedem illi beda tajjeb, illu dieni, imma u mbagħad ġejna għall-kwarti tal-finali kontra Brendan Dolan u ddiżappuntani ħafna kien Gary Anderson illi għazaqsmu l-kwarti tal-finali kien it-tielet round. Raba round, ċoħe, illi għalija li bħala fan ta' Gary Anderson inħoss li din kienet opportunità mitlufa illi jagħmel avvanz u anki jasal semifinali jekk mhux iżjed. Beda jilgħab tajjeb ħafna The Flying Scotsman. Iżda ma nafx vera fil-logħba kontra Dolan illi letteralment ma derx fil-palk Gary wara il-lobit tajbin li kellu fil-rounds preċedenti. Per eżempju, kellu logħba tajba kontra Boris Kritchmar fit-tielet round. Kienet jitfa' dajt sajbin The Flying Scotsman, biss sfortunatament bejn l-logħba kontra Dolan illi ta' min jgħid ukoll għamel diversi giant killing acts fosthom elimina l-Gerwin Price u logħba fejn dejt Gary għandu ċans u anke kontra Gary Anderson, l-istess Gary Anderson. Jiġifieri Dolan kien vittma oħra ta' Luke Littler eventwalment biex imbagħad ukoll il-North Irlandins naħseb li kien wieħed mill-aqwa players li kellna f'dan it-tournament. Van Gerwen kellu logħbiet tajbin, ma bedix għad ċans l-oppożizzjoni, klara li ġara kontra Scott Williams u mbagħad ma ngħidx li kienet okkażjoni mitlufa l-MVG, biss xtaqt naraha jilgħab dik is-semifinali kontra Humphries għax probabbli minn hemm kellu joħroġ ukoll ir-rebbieħ. Biss tajjeb li ngħidu li kellna tliet ġimgħat ta' darts interessanti f'Alexandra Pellis fejn rajna l-istorja twelid fid-darts mondjali ta' Luke Littler. Issa naraw il-qudiem se jiġri. U meta ngħidu l-qudiem, issa ngħidu il-Premier League Darts li ħajibdew fil-frar ġej. Illum kellna l-għażla wkoll ta' 8 players li ġew mħabbra fuq mill-Professional Darts Corporation. Kif qegħdin naraw f'din grafika, iċ-ċempjon tad-dinja Luke Humphries, Michael Van Gerwen, id-detentur tal-Premier League, Michael Smith, Nathan Espinel, il-rebbek tal-match play,
Gerwin Price, il-ritorn ta' Rob Cross fil-Premier League, il-Champion tal-Europa Peter Wright u il-fenomenu l-ġdid tad-darts Luke Littler. U tkun interessanti nara Littler meta ħajibda jilab ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa kontra l-kbarat tad-darts kif ħajrnexxielu ireġġa l-pressjoni u anke wkoll naraw din l-esperjenza tal-Littler tournament li mhux ranked tournament imma ġeneralment ikun hemm l-aqwa players tal-krema tad-darts mondiali tilgħab. Kif se jmur? Jiena personali nhar ta' ħamis ġeneralment ikollna l-programmi volli mhux se jkollha ħafna ċans nara il-logħbiet kollha tal-Premier League imma ser nkun kurjuż ħafna biex nara ser jiġri meta Luke Littler jiltaqa' ma' Michael Van Gerwen. Dik il-logħba ridna nispera nkun f'pożizzjoni li naraw. Il għaliex, jekk kontra Humphries tgħidna naraw medji il-kelma eżatta hija medji tal-annimali 108, 109, 110, aħseb wara x'inhu ġej kontra Michael Van Gerwen li da l-istandard tiegħu dejjem huwa 109, 110. Ġifri dik se tkun logħba li kif jgħidu l-Ingliżi għall-very looking forward li nagħmlu. Ovvjament kuntent illi ħajkolli lil Rob Cross jilgħab f'dan it-tournament. Gary Anderson kien diġà għamilha ċara li ma jrid jibqa' jieħu sehem fih. Allura l-attenzjoni tiegħi se tkun kollha fuq voltage issa naraw se jiġri għalkemm personalment ma naqbilx mal-format li qegħdin jużaw ta' knockout. Nippreferi l-format antik tal-lig jiena. Jiġifieri issa dana qed nitkellmu mill-ewwel ta' frar ġewwa Cardiff fejn jibda il-Premier League hemmhekk u għandna sa Mejju fejn l-azzjoni u mbagħad tintemm fit-23 ta' Mejju ġewwa Londra. Interessanti naraw min dis-sena se jirbaħ il-Premier League ta' min jgħid illi Van Gerwen rebħu għal 7 darbiet imma sorpriżi dejjem ikunu hemmhekk. Mela, ser qabel ma nagħlaq ħandaħħal ukoll il-YouTuber li jmiss infakrukom ukoll avviżżajr ta' ħansejħu amministrazzjoni llum għandna programm live. Skużawna jekk ħajkonna xi problemi tekniċi u Zoom u affarijiet li mhux se jkunu perfetti, aħna ħanippruvaw nillimitaw l-isbalji li qed nagħmlu ma kollox ħajoħroġ għal wartu żgħar, YouTubers ukoll kellhom nisma' dan ovvjament ma mhux kollox ħajġi perfett, isbalji tekniki. Ser ikollna issa minn hawn u 3 sekondi oħra ħandaħlu lil Julian fuq il-paġna tagħna fil-YouTuber ta' Liverpool li wkoll bħalissa naħseb li qegħdin naraw fuq l-screens tagħna. Julian qed tisma'na? Iva, qed nisimgħek ta'. Mela Julian, kemm ittina sekonda ċans ħalli indaħlu nagħmel l-eluq tiegħi u mbagħad il-transition screen tal-eluq tiegħi għal mbagħad ndaħlek jiena l-kwit madwar 50 sekond oħra. Voldiri Julian standby, jiena min-naħa tiegħi tarawni madwar siegħa oħra meta nkun se nitkellem fuq l-iktar ħaġa li nisib ħafna minnkom is-segwaċ tal-Kamra Sportiva kif tistennew il-kummenti tiegħi fuq il-15 tal-Inter. Imma fuq dak nitkellmu siegħa oħra. 50 sekonda waqfa u jidħol Julian. Lejla tajba bibti, nix inauguralkom is-sena tajba l-kull wieħed waħda minn
kull waħda minnkom, jiena Ġolli Grixti. Illum ħatkellem fuq il-partiti illi ntlabu tal-Liverpool tul il-festi li kienu kontra l-Arsenal, kontra l-Burnley u Newcastle. Nibdaw nitkellmu fuq il-logħba tal-Arsenal, kien spiċċat bl-iskor finali ta' 1-1, goals ta' Gabriel tal-Arsenal u l-goal scorer tal-Liverpool Mo Salah. L-Arsenal din il-logħba kienu ħadu l-vantaġġ fl-ewwel 3 minuti minn set piece ta' Martin Odegaard li ikkonverti brasu Gabriel u kien moment fejn il-Liverpool kienu daqsxejn stand-by fuq wara għax jisom waqfu, però apparti dak il-gowl nista' ngħid li d-diviża kienet eċċellenti. Sfortunatament madwar nofs l-ewwel ħaft tlifna lil Tsimikas b'inġeri fi spaltu u mill-lider għandu żmien twil ma jilabx, però li daħal minn floku Gomez kellu logħba oħra tajba u defendejna tajjeb ħafna. Waħda mit-talking points tal-logħba kienet il-VAR għax ftit qabel ma skurjajna il-gowl ta' draw, xi ftit minuti qabel kien hemm fl-opinjoni tiegħi handsball ċar ta' Odegaard li kellu fejjina ta' penalty, però sfortunatament ma ċċekkjawx. Imma il-Liverpool provaw jisibu t-tieni gowl, kellhom tista' tgħid l-ikbar ċansis tal-logħba ma bxejn ma staw jiskurjaw. Kienet logħba fejn Endo kienet jibda regolari beda kontra l-Arsenal u dejjem kienet tkun diffiċli jilgħab kontra Declan Rice kif nafu għawet mis-signings of the summer. Però id-dilja miegħu tajjeb ħafna u tista' tgħid kien wieħed mill-aħjar players tal-Liverpool dik il-logħba. Ngħaddu għall-logħba tal-Burnley kontra l-Liverpool spiċċat shape goals ta' Nunes u Jota. Il-Liverpool ma damux ħafna biex sabu l-ewwel goal, madwar l-ewwel 5 minuti tal-logħba kienu sabu l-goal. Imma mbagħad il-kontroversja ma waqfitx hemm għax kien hemm żewġ goals oħra ftit qabel ma skurja l-goal Jota, kien hemm goals oħra mħassrin. L-ewwel wieħed kienu ħassru fuq foul ta' Diogo Jota fuq Darwin Nunes. Imma u Gakpo kien ixxutja però referi ħassru u jekk nagħti l-opinjoni tiegħi għalija ma nafx fejn raħ il-foul għax il-kuntatt ma kienx hemm. U kif ukoll fit-tieni ħaf Elliott ħaseb li kien skurja l-gowl ta' shape però kienu ħassru għal offside ħabba Salah illi kien der illi kienet intervjeni ma' l-azzjoni, però tara l-angoli tal-offside tara li il-plejer tal-Burnley kienu buttaħ u ipprova jersaq minn nofs, però mhux se ngħid illi kellu xi tħassar jew le għax ngħidlek il-verità m'iniex ċert x'inhi l-opinjoni ġisu. Kienet logħba fejn il-Liverpool kienet mistennija li ħajbidlu daqsxejn it-tim għax ovvjament inti f'da żminijiet ħajkollok ħafna lob fuq xulxin u 3 f'ġimgħa tista' tgħid. U l-Liverpool bidlu n-nofs taw mistrieħ lil Szoboszlai illi dal-aħħar kienet jilgħab ħafna minuti hekk. Minħabba l-inġeri ta' Matip illi spiċċalu l-istaġun mill-ewwel f'Diċembru, Klopp kellu jqgħod attent għax kif nafu għandna lil Van Dijk, Quansah u Konate familjari biex sfortunatament iweġġax, sfortunatament injury prone. Allura deċida li nagħta li Klopp jagħti l-minuti lil Quansah fejn għalhekk tista' servi bħala opportunità biex ikompli l-iżvilupp tiegħu u kull ċans li ikollu tieħdu tajjeb ħafna. Wara lejn l-aħħar tal-logħba Jota għalaqa tista' tgħid għax lejn l-aħħar il-Burnley kienu jippruvaw jattakkaw jippruvaw jsibu gowl għax taf inti meta
il-Liverpool jiskurjaw u ħasru l-go u ħasru ħabba offside jew hekk bħal maġġara ta' Salah. Il-Bern li ħatqajmhom jagħmlu konfidenza pa' speċi tgħid jgħidu li għandna ċans nieħdu xi ħaġa, iżin bdew jattakkaw kien hemm minnhom il-Liverpool kienu sloppy fuq wara, però imbagħad daħal ġota wara li kien imweġġa l-xar u għalaq il-logħba. U dejjem sabiħa tara plejer li kun għadu kemm ġie minn inġeri għamel impatt mal-ewwel u kalma n-nervaturi li kien hemm ġismu. Għax ovvjament kun wieħed b'xejn lejn l-aħħar. It-tim ta' kontri qed jitfall pressure biex jisir il-ballun tgħid qisu l-ansjetà tal-logħba tikber iktar. Wara din il-logħba kien hemm logħba tal-Arsenal kontra l-West Ham illi il-Liverpool għal-jumejn kienu telgħu l-ewwel, imma mbagħad l-Arsenal spiċċaw telfu so il-Liverpool baqgħu l-ewwel. Naddu għall-partita ta' nhar tnejn li għadda li nista' niftaħ daqsxejn kontem fiha jiena tal-Liverpool kontra Newcastle. Kienet logħba fejn kellna opportunità nżidu l-vantaġġ mill-Arsenal għax lejliet kienu reġgħu tilfutu mal-Fulham u ma kienx tkun l-ewwel darba li l-Liverpool pa' speċi jifallu ta' taħtna u aħna spiċċaw fallu wkoll ġrat kemm darba dis-sena, pereżempju meta s-City tilfu mal-Wolves aħna tlifna mat-Tottenham, meta s-City tilfu mal-Arsenal aħna ġejna draw mal-Brighton, meta s-City ġew draw mal-Crystal Palace aħna ġejna draw mal-United u ma konx nagħlab kbira li kienu jfallu l-Liverpool, imma mhux għax ma nemmix fih tim tiegħi imma affarijiet li jiġru. Mela, l-aħjar logħba li lagħbu l-Liverpool f'dan fil-festive season għalija bla dubju kienet il-logħba tan Newcastle. Kif qed ftit ilu konti hemm l-atmosfera kienet tal-ġen. L-aħjar atmosfera li għad esperjenzajt mindu meta tlajt narhom, pa speċi minn qabel ma bdiet sal-aħħar waqafna. Imma insomma ħatkellem fuq il-logħba in ġenerali, l-iskor kien 4-2 b'gols 2 minn ta' Salah, Curtis Jones u Cody Gakpo. Bħala logħb il-Liverpool iddominaw mill-bidu sal-aħħar u kellhom ħafna chances u tista' tgħid li 4-2 kien scoreline vera flattering għan Newcastle għax il-goalkeeper tagħhom Dubravka kien jagħmel mirakli, kien jilqa' kważi kollox. U il-logħba seta tkun 7-2 easily ġifieri, tant kemm iddominaw, tant kemm f'għajnihom illi ma kienx il-goaler illi għalija kien il-man of the match tal-logħba, kieku tajnihom ħafna iktar. U ftit wara l-logħba kienet ħarġet ukoll li Liverpool irrekordjaw l-iktar hekk ġie fil-Premier League, fl-istorja ta' Premier League xi 7 point xi ħaġa. U fl-aħħar mill-aħħar l-importanti li rebħu. Alla volja kienet logħba kbira ħafna mill-bidu sal-aħħar, sfortunatament tlifna l-Ungeri Szoboszlai b'inġeri fil-hamstring, għadna ma kellniex update fuq kemm fadallu barra u nittamaw li ma tkun serja għax għandna bżonnu għax wara l-logħba ta' Newcastle għandna lil Salah u lil Endo ħajmorru għall-Afcon u l-logħb ta' pajjiżi tal-Asja u irdu naraw kif ħankampaw u l-inqas ħaġa li kellna bżonn hija li niżelfu plejer ieħor b'inġeri. Players impressjonawni f'din logħba apparti Salah li għal-bidu l-affarijiet ma kienux qed imorru sew għax l-ewwel ħaf tista' tgħid ma tantx der u fallejna penalty fl-ewwel ħaf. Dak il-moment kolli naħseb illi pa speċi hemm aħna eżin għax fallew l-Arsenal ħarġgħu fallu ġifieri għax b'xejn ma jrid jidħol il-ballun. Imma mbagħad fit-tieni ħaf daħal ħareġ u skorja 2 goals
żewġ goals importanti ħafna li poġġew il-Liverpool l-ewwel u żammejna l-ewwel post u żidna l-vantaġġ mill-Arsenal. Barra minn hekk rajna ritorn ta' Alexis McAllister illi kien plejer li ħassejnieh fin-nofs opinjoni tiegħi. Kien wieħed mill-midfielders li xtrajna mill-Brighton is-sajf li għadda somma ta' 35 miljun. U kien weġġa ftit wara li kien skorja l-ewwel goal tiegħu mal-Liverpool, goal spettakolari ħafna. U kien weġġa fil-partita ta' wara ta' kontra Sheffield. U dan l-istaġun kienet jilgħab ħafna defensive midfielder li mhix il-pożizzjoni prinċipali tiegħu. U allura Klopp għamel sagrifiċċju li speċi ma stax jutilizza l-abilità kollha ta' McAllister għax McAllister huwa plejer li ħobb jieħu riski u hekk fin-nofs eżin jaffanza l-ballun. Imma meta jkun id-defensive midfielder eżin ikun l-ewwel plejer qudiem il-diviża ma jkunx se jieħu dawk ir-riski kollha għax jekk jipprova jagħmilhom u jaqbad fil-possess ħajpoġġi d-diviża u t-tim qed irisk li ħanqalgħu goal jew hekk. Imma meta daħal tajjeb ħafna kalma t-tempo tal-logħba kif ukoll kien għamel pass tajjeb ħafna through ball il-ġota illi kien qabeż il-goaler imma kien waqa' l-penalty illi dal-aħħar ftit jiem kien hemm diskussjoni għaddejja kienx penalty jew le. Fl-opinjoni tiegħi kien daqsxejn soft imma ngħid li kieku ma kienx penalty għaliex pereżempju ġota ħajriskja l-asta vojta tista' tgħid biex jaqa' eżin min kienet jgħid illi il-Liverpool għandhom il-VAR favorihom jew hekk eżin għan Newcastle imnalla hekk għax fis-sens imnalla ma qabatx skorjaw għal penalty għax ikollhom ċans minflok fortu minflok jidħol kien jilqa' penalty ieħor bħalma laqa' fl-ewwel ħaf tajjeb ħafna. U ġota x'indaħal għamel impatt kbir mal-ewwel kien assisti għal goal ta' Jones. U kif ukoll daħal Gakpo u kien skorja t-tielet goal. Kien goal daqsxejn skrepi ma fl-aħħar mill-aħħar kollha jgħoddu eżin dejjem ħaġa tajba tara players illi ikunu daħlu biex jilagħbu jagħmlu l-kontribut tagħhom jew b'goal jew assist u mhux l-ewwel darba li rajniha dis-sena. Insemmi tnej minn fuq moħħi nsemmi meta Nunes kien daħal kontra Newcastle fil-partita ta' wissu meta konna f'St. James Park konna wieħed minn taħt u kellna bżonn goal. U kienet tidher diffiċli ħafna x'konna għamilna l-maġġoranza tal-logħba Van Dijk imkeċċi so għamilna kważi logħba sieħa b'raġel inqas u daħalu repilna l-logħba eżin issa b'sa Klopp ħafna drabi dal-istaġun kienu tajbin ħafna. U rajni wkoll il-bieraħ. Li rrid ngħid ukoll wieħed mill-plejers li jogħġobni ħafna dik kontetta fuq Cop TV għax ftit wara l-logħba kelli l-opportunità u dejjem grateful ħankun illi tawn l-opportunità nitkellem nagħmel intervista fuq dik Cop TV. Semmejt illi dal-istaġun qed naraw Joe Gomez differenti. Irridu nifhmu li dal-plejer kien għadda minn ħafna injuries tul il-karriera tiegħu, ċarra ACL darbtejk muster żbaljat, kiser saqajh. U għadda minn injury fil-koptu fil-patellar tendon u pospeċi daw l-injuries kollha tajta żgħira qatt poġġik lura eżin u min jaf x'martirju għadda eżin kemm bħala oġieħ fiżikament kif ukoll mentalment għax inti tkun għaddej fil-li qed tilgħab futbol regolari kważi fil-li ma tistax tilgħab ħabba dawn l-injuries ħadd poġġik lura fil-karriera u jiena kont wieħed minn dawk li kont ngħid illi isma' wasal biex jispiċċa tal-plejer eżin sfortunatament il-karriera ma marritx kif kienet pjanata ma m'hemmx tagħmel. Imma qatt ma qatt qalbu dejjem irrisista qatt ma s-supervjew hekk fis-sens
qatt ma qatalbu eżin dejjem ħadem ħafna biex ġaġi lura u fejn kellna bżonn dis-sena qdiena ħafna. U ovvjament kif qed għandna dan ix-xahar naraw kif ħankampaw mingħajr Endo u Salah li kienu players importanti ħafna ma nemmen illi għandna biżżejjed biex nirbħu. Ħanaddi għal komment illi għandi minn Franco Bartolo, nsellimlek ħabib. Il-VAR saret biex nevitaw l-iżbali, imma morna l-lar għax il-effetti jidhru iktar. Ekku, il-VAR kull ġimgħa dejjem naraw xi kummedja mhux li taffettwajlna biss, jaffettwaw klabb oħra, pereżempju, ħatkellem fuq waħda partikolari. Ġimagħtejn ilu labu il-Nottingham Forest mal-Bournemouth u għet mill-plejers tagħhom tal-Nottingham Forest kien tkeċċa għal xejn tista' tgħid ta' xu mara l-ballun u l-plejer tal-Bournemouth ħadlu saqajh imma kienet fuq karta safra u taħt karta safra u spiċċa swiet il-punti għal Nottingham Forest. Min-naħa tiegħi m'għandix iktar kummenti xi ngħid fuq il-logħob, nirringrazzjakom tal-li segwejtuni u issa ħaddu għar-reklami u nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Nirringrazzjakom. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-logħob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90? U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna, Game Breaker ser jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żridkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba l-kulħadd u s-sena tajba l-segwaġi tagħna nittama li kelkom militħini u sena tajba fl-imkien magħkom u l-familji tagħkom u nittama li jerġa' jkollna sena mill-isbaħ li fiha nagħmlu
aħjar minn dak li nkunu għamilna fis-23. Ngħaddu mill-ewwel fuq il-partita li ntlabet nhar 22 ta' Diċembru. Salernitana Milan, draw ta' 2-2, kbir il-bambin li rrid idina punt, għax verament ma kienx ħaqna u ħaġa ta' mistħija il-skwadra ta' 130 miljun tiġi draw ma' tim illi hemm probabilità kbira li jaqa' bi problemi wkoll kbar finanzjarji jekk m'iniex se jeżbal illum in-Napli xtraw xi difensur minn tagħhom. Qed nirreferi għas-Salernitana. Logħba li morna fil-vantaġġ permezz ta' corner minn Fikayo Tomori li mbagħad ġabulna draw ftit tal-minutu wara l-ewwel taqsima spiċċat wieħed, però rridu nkunu onesti qabel l-ewwel taqsima Salernitana marru fil-vantaġġ dak nhar fi 60 minuta, però kellhom ikabru l-vantaġġ qabel l-ewwel taqsima. Għax naħseb l-unika defense player li kien fil-logħba kien Fikayo Tomori illi sfortunatament weġġa wkoll. Dan kien it-30 injury u għal-grazzi tal-lak l-aħħar wieħed tas-sena 2023. Għax donna s-saħalni għadrawa li kull logħba weġġa xi ħadd. Anzi, sirna nistaġbu li jekk ma jweġġa ħadd waqt il-lob tal-Milan. Mbagħad Skurja Kandreva bi papprata ta' il-corner Mike Manjan l-unika żbalja mill-logħba sħiħa għax kien hemm il-ġuddika ħiżejjed, però ħasbal kif jieħdu kulħadd dan u kellu kien hemm xutti kellu ġibu ħabat midu ma ġabux, ġifieri ammetta li kien tortiegħu u mbagħad ġibna dwar lejn il-partita minn Lukajovic u s'issa min il-partita kellna nerbħu. Però naħseb fil-logħba kollha s-Salernitana morna lura għal meta bdejna nilagħbu fil-bidu tal-istaġun tiġina dik in-nofsija ħażin u ġiet dik in-nofsija ħażin u Salernitana sabu x-xibka u kellhom ukoll ikabru il-vantaġġ, però ma kienx dan. Għalaqna il-logħba punt. Però apparti draw dakinhar l-iktar ħaġa li ddasan puntani ġrat lejlet il-logħba fil-21 ta' Diċembru. Tgħidli x'inhi? Stefano Pioli bħal kull coach tkellem dwar is-sitwazzjoni tat-tim fis-serieqa u l-updates tiegħu. U kif huma updating u hekk. U l-updates tiegħu. U qal strofa ta' profeta qal sibna is-soluzzjoni għall-injuries. Finqas minn 30 sija wara u weġġa Tomori kaċċu barra ħajġi eżatt fi frar. Ġifieri ħaj jirritorna eżatt about time fil-logħba mal-Istad Arenas tal-Ewropa League. Ġifieri allura l-iktar ħaġa disappuntanti hija il-Stefano Pioli ġie jaqgħu jqum biex ma nusax kelma oħra ħalli nżommu l-programm tema pulita minn dawk illi staqsew u wkoll mis-supporters. Għax is-supporters kienu ilhom jafu għalkemm id-diriġenza għandha tort li meta kien hemm il-15 ma' waqfin tan-Nazzjonal m'għamel xejn. Hemmhekk Giorgio Furlani għalli għandu tort iktar minn Stefano Pioli illi ma ġelux ikeċċi il-fizjoterapist. U hemmhekk ġibna 2-2 u dakinhar Inter morna għal miljiet b'Inter 11 punt fuqna. Ġifieri bażikament għalija hemmhekk naħseb il-ħomu tat-tieni stila dis-sena tista' kważi tintesa'. U dik kienet l-ewwel logħba tas-Salernitana. L-aħħar logħba tas-sena. Milan 1, Sassuolo xejn, kleb punt importanti, però performance diżastruża. Speċjalment l-ewwel taqsima. Għalkemm kellna ġiġi gows imħasrin, xorta waħda stennejt aħjar mit-tim ta' Milan. L-ewwel taqsima kellna il-gow ta' Ismael Benacer u ta' Rafael imħasrin illi bil-raġun kienu offside. Ġifieri u mbagħad morna l-ewwel taqsima xejn b'xejn. Wet inżomma fil-qasir għax kull ma kien hemm dawk il-ġiġ gows ibqija wara xejn ma kien hemm xejn entużjasta li b'entużjażmu jew xi ħaġa eġitanti miġġiex naħat apparti s-sejf kbir ġab Mike Manjan
fuq Domenico Berardi illi naħseb wara xi senta jew tlieta għaddit logħba li Berardi ma skurjax San Siro apparti li skurja kontra l-Inter u tom l-unika telfa fl-istaġun. Bdejna t-tieni taqsima fil-50 minuta sibna x-xibka permezz ta' Pulisic. U mhux sibna x-xibka li laki għax apparti l-gowl l-unika persona li ħadmu sew kien Ismail Benazer illi naħseb kien il-man of the match għax għamel logħba kbira ħabat mad-difensur ta' Sassuolo u spiċċa Pulisic illi xeħed fix-xibka wieħed xejn mill-50 sa 80 minuta il-logħba baqgħet wieħed xejn. Bażikament kull ma kien hemm dak ix-xub perikolus ta' Samu Chukwueze lejn l-aħħar tal-partita ġifieri ma kien hemm xejn entużjastanti mill-ebda naħa. U wkoll għalkemm fit-tieni ħaf il-performance tal-Milan impruvjat ftit mill-ewwel ħaf, però xorta waħda naħseb illi ma kien hemm xejn speċjali. Imma però ġew 3 punti li ta' forma 9 punti taħt l-Inter wara li droma l-Ġenwa u 7 punti taħt il-Juventus. Xorta d-distakkadu hemm, però għalmenu x'kien nara. Issa importanti naraw x'ħajġru minn issa lem. Issa qabel ma ngħaddu fuq il-logħba ta' jumejn ilu kontra l-Cagliari, aħbar ħażina mhux għall-Milan biss tal-każ imma għal min għandu players li mill-kontinent tal-Afrika li huma strumentali bħal Milan għandhom il-Benazer u anke l-Chukwueze għalkemm sissa nemmen li għadu mhux Chukwueze li konna naraw mal-Villarreal, però nemmen li ħajjiġi ma' żmien. Dawk ħajmorru għall-Afcon, ġifieri naħseb issa però Yasin Adli issa huwa iċ-ċans tiegħu li juri x'jaf. Għaliex naħseb issa ħajkunu li ħajkun kumpanija ma' Reinders u Loftus-Cheek u Musa fin-nofs għax nemmen li l-vjaġġ ta' Krunic mal-Milan qiegħed viċin li jintem, nispera li jintem malajk kemm jista' jkun. Naf li forsi qed inkun naqra aħrax, però wara li rajna il-performances f'qar tiegħu ta' dan l-istaġun nemmen illi kien żball ieħor ta' Paolo Maldini illi kien ġaddidlu bħal żmien sal-2027. Nejda ċara għandi rispett li Paolo Maldini però dak wieħed mill-iżbalji illi kien għamel kemm dam direttur sportiv tat-tim ta' Milan. Qabel ma nagħlqu bl-aħħar logħba tal-Koppa Italja nitkellmu daqsxejn fuq it-trasferimenti. Ritorn ta' Gabbia naqbel illi hemm bżonnu wara l-inġeri ta' Fikayo Tomori, Kalulu u tiegħu għax onestament naħseb li l-iktar settur tal-inġeris huwa id-difiża u wkoll illum kważi waslu biex jiftiemu biex jiffirmaw il-Terracino, id-difensur ta' Verona. Jien nafsi trajtila, però naħseb li jiswa il-Milan għal da, speċjalment għal da l-istaġun. Il-bidu tal-logħba kien bidu li naħseb il-bidu ta' sena għajna l-Milanisti kien eccellenti, rebħa komdu ta' 4-1 illi titfaqna fil-kwarti tal-finali tal-Koppa Italja. Nistgħu ngħidu li għalkemm Cagliari kienu f'perikolużi fl-6 minuti meta ġab sejf Antonio Mirante, dak naħseb l-unika mod li kellu x'għamlu ġab sejf mhux daqshekk diffiċli daqs l-ewwel wieħed ftit tal-minuti wara fejn imbagħad Milan marru jistru fl-ewwel taqsima biex ġgħut minn fuq ġiex assist mill-isbaħ ta' Theo Hernandez u hemmhekk naħseb rejna Theo Hernandez illi mhux għax tul l-istaġun kien ħażin għax nemmen ikun Sassuolo wkoll kien tajjeb, però kontra l-Cagliari rajna dak Theo Hernandez illi bih irbaħna l-iskudetto tal-2022. Speċjalment fit-tieni gowl. U naħseb hawnhekk il-Ljovic anke jiena fuq il-Facebook personalment ktibt fuq kumment li tafgħu fuq Facebook il-Milan sajta barra minn Malta fejn jiena wkoll skużajt ruħi miegħu għax ukoll ma kellix fiduċja fih, però sab ix-xibka f'dawn l-aħħar xahar sab ix-xibka 5 darbiet. Jiġifieri nemmen li anke fit-transfer market ta' Jannar l-urġenza biex jiġi striker jirriplejsa il-ġiru nemmen illi m'għadix daqshekk urġenti.
Kien fiha però l-aktar ħaġa pożittiva Milan Cagliari. L-iktar ħaġa pożittiva li kien fiha Milan Cagliari kien meta l-coach tagħna Stefano Pioli li għal-bidu kont daqsxejn kritiku fuq l-għażla illi għamel huwa stess, però illum naħseb li għandu raġun illi ta' ċans il-4 players tal-Primavera. Simic, Traore, Jimenez illi għalija kien l-aħjar minnhom kollha u kien hemm ieħor ir-raba' wieħed. Simic Traore. Onestament moħħi mhux jiklikja bħalissa, skużawni, però ukoll għamel logħba tajba ħafna. Kellhom speċjali il-Primavera bħal kull klabb huma plejers tal-klabb ġifieri dawn iżu l-ewwel logħba u taw qalbhom u wkoll sab ix-xibka Ċaka Traore it-tieni wieħed wara l-gowl ta' Monza ta' Simic issa Ċaka Traore sab ix-xibka. Dan hawnhekk kif jgħidu l-Ingliżi the future is bright qed nuru illi għandna futur fil-Primavera tagħna għalkemm illi naqbel li nhar il-ħadd kontra Empoli għandu jibda bil-formation li beda kontra l-Cagliari, però issa l-avversarju li jmiss tal-Koppa huma Atalanta u l-ħabib tagħna Charles De Ketelar diġà avżana illi rridu nibżgħu minn dan it-tim tal-Atalanta. Nispera li ma nerġgħux nirrepetu ruħna għall-iżbalji li ġara ftit tal-ġimgħa ilu fl-istadium tal-Atalanta fil-Jewish Stadium tal-Milan tlifna bl-iskor ta' 3-2. Però nemmen l-approach ħatkun differenti u jekk nitfgħu moħħna fuq it-tazza nemmen li għandna nġibuha wara 21 sena. Il-ħabib tagħna Lautaro Martinez qal li ħajelbħuha wkoll għax qal li ħajieħdu it-tazzi fl-Italja kollha, però din id-darba naħseb qarralu naqra mhux ħażin. Għaliex ovvjament Bologna li tinżalhom il-kappell eliminaw l-Inter ftit jiem qabel il-miliet. Però rridu nżommu tqajna mal-art mal-Atalanta hija logħba diffiċilissima u plus illi jekk Milan jgħaddu ħajjiġu ma' Bologna jew Fiorentina li huma ġiex avversarji b'saħħithom immens dis-sena u qegħdin jiġġieldu għal post l-Ewropa fuq in-naħa l-oħra hemm Juventus li qed jilagħbu bħalissa l-aħħar li ċekert li skor kien 1-1 ma' Salernitana u milli qed l-informazzjoni li għandi hekk għadhom bħalissa u hemm ukoll Lazio Roma. Ġifieri diffiċli ħafna. Ħadd ma jrid jinfaxxa rasu qabel jaqsama. U wkoll ħaġa pożittiva mill-logħba ta' Milan jerba' Cagliari wieħed sab ix-xibka il-Portugiż Rafael Leao illi ħanalaq dal-waqt ħanalaq di li jiena nikkundanna kull tip ta' bujar li sar bil-fens tal-Milan kontra Sassuolo meta inbidel fis-70 minuta. Ovvjament da kull plejer jiġih perjodu ħażin, niftakar ukoll is-sena l-oħra Teo Hernandez kien qal illi l-World Cup affettwatu mentalment ukoll kellu perjodu daqshekk ħażin, jiġifieri ma nistgħux niġġudikaw plejer li taqalbu mal-Milan għażel li jġeddet mal-Milan għal ċar dil-ġimgħa stess li jrid jirbaħ mal-Milan nibburalu u niġġudikawh sempliċement għaliex ġietu ġimgħa ħażina. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ħadd li ġej wara l-logħba Empoli Milan u mbagħad il-ġimgħa d-dieħla niltaqgħu Milan Atalanta. Sa dan it-tant nixtieq lilkom u l-assistakom il-kumplament tas-sena tajba, sa dan it-tant il-lejl tajjeb ħudu ħsieb u nsemmilkom. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna. L-ewwel nett nawgura s-sena tajba lis-segwaċi tal-Kamra Sportiva. Proprju ftit tal-jum ilu fl-aħħar tas-sena, il-Kamra Sportiva ħarġet l-awards tas-sena u t-tim ta' Manchester United ġie votat
bħala id-9 punt tas-sena għalkemm jiena ma naqbilx, jiena nħoss li dawn l-aħħar 6 xhur mill-aħħar 6 xhur tas-sena 23 iva hekk Manchester United iddisappuntaw u anke fil-festi ġifieri fil-lob li ħanitkellem dwarhom ukoll il-United iddisappuntajna ovvjament ma rajniex konsistenza. Iktar mill-konsistenza iktar ħarġu id-difetti li ilhom jippersistu propju mill-bidu ta' dan l-istaġun. U naħseb li jiena at this stage li sal-aħħar ta' dan is-season ma tantx jidher li hemm xi tagħmiet li l-United jistgħu jdawru l-istaġun favorihom. Jiena ħanibda hekk meta ovvjament rajt il-line-up tal-ewwel logħba li kellna fil-23 ta' Diċembru kontra West Ham. Ħanuża l-frażi li kien jgħid Salvino ta' simpatiċi għall-Inter minn draw sa tenfa' u jien hekk fatt tiġra li meta rajt il-line-up kontra West Ham l-logħba li labnewej mill-ewwel indunajt qed jiena qed fis-sens illum il-United m'għandhomx dik is-saħħa li jistgħu jirbħu din il-partita. Dan għaliex l-ewwel nett fil-line-up kien hemm 3 players żgħażagħ all-right li forsi 2 minnhom jippromettu qed nirreferi għal Kobbie Mainoo kif ukoll għal Alejandro Garnacho. Però dikinhar iddebutta iż-żagħżugħ Willy Kambwala fid-difiża flimkien ma' Johnny Evans. Li nerġa' ngħid meta naraw kien bħal West Ham li orajt mhumiex challengers imma għandu ċertu players ta' stoffa. Unfortunately, il-United maħniex tal-altezza. L-istess ġifieri f'din il-partita rajna nuqqasijiet ġifieri f'kull dipartiment. Bħala possession all right, forsi konna daqsxejn aħjar imma eventwalment l-aħjar chances kienu għattim minn Londra. F'logħba sħiħa xut wieħed biss kellna fil-lasta u ġifieri da seta' sarraf gowl permezz ta' żball tal-goalkeeper mill-bqija f'din il-partita naħseb li Manchester United ma kienux effettivi. U mbagħad kien hemm ngħaddu għall-partita li kellna Boxing Day fis-26 ta' Deċembru. Naħseb jiena din kienet tista' tgħid l-aħjar wirja li kellna Manchester United dan l-istaġun b'rebħa ta' 3-2 meta kulħadd jaf li fl-ewwel ħaf konna qegħdin nitilfu 2-0 u mbagħad dawarna l-iskor fit-tieni taqsima permezz ta' żewġ goals brillanti miż-żagħżugħ Alejandro Garnacho u mbagħad wasal ukoll sa fl-aħħar l-ewwel gowl fil-kampjonat għad-Danis Rasmus Højlund. Nerġa' ngħid din il-partita minkejja li Aston Villa sa issa huma wieħed mill-contenders biex jirbħu l-kampjonat. Il-performance ta' United overall l-istess rajna żball ieħor tal-goalkeeper Andre Onana li naħseb jiena sa issa kien wieħed mid-diżappunti ta' Manchester United u naħseb li l-ingaġġ ta' Onana għandu jkun ħtija tid-darba mhux tal-owners tal-Glazers ista' tal-coach Ten Hag li baqa' jinsisti b'dan il-goalkeeper fejn Manchester United ukoll ħallsu semma fenomenali għalih ta' 55 miljun, però sa issa mhux qed jilħaq l-aspettattivi tal-klabb. Barra minn hekk f'din il-partita ma' Aston Villa rajna wkoll iż-żagħżugħ Kobbie Mainoo li qed ikompli minkejja l-istaġun ħażin qed ikollu qed juri li jista' jidħol sew fit-tim ta' Manchester United. Niftakar f'kollegament jidhirli f'analiżi minnhom tal-UEFA Champions League li kelli kont irreferejt għalih tal-iż-żagħżugħ li jiena nemmen ħafna fih kif ukoll l-istess għal Alejandro Garnacho. Però naħseb għal kwalità ta' Manchester United mhix biżżejjed. U mbagħad nerġgħu immorru għall-logħba li kellna fit-30 ta' Diċembru away kontra Nottingham Forest fejn ġejna megħluba bl-iskor ta' 2-1. U ikolli ngħid jiena li Manchester United sar tim li jirbaħ logħba u jitlef 2.
L-istess, naħseb jiena f'din il-partita l-iżbal ta' Ten Hag kien ħerġa' nsemmi dan iż-żagħżugħ kien meta nqala dan iż-żagħżugħ Kobe Mainoo u daħal Scott McTominay ma kienx hemm dak il-bilanċ biex niftehmu meta bdejna nitilfu l-ballun fin-nofs ma kellniex dak il-plejer li jkollu dik il-connection bejn id-difiża u n-nofs biex ikun jista' jkisser l-attakki ta' Nottingham Forest u infatti żewġ goals kif ġew skurjati rajna nuqqas ta' communication bejn id-difiża u n-nofs u aħna bħala partitarji min beda jweħħel Varane, min beda jweħħel f'Wan-Bissaka, min beda jweħħel f'McTominay. Naħseb li din is-substitution kienet daqsxejn maġla li għamel Erik Ten Hag. U barra minn hekk Erik Ten Hag f'din il-partita rċieva l-kritika rigward il-plejer Antony, il-Brażiljan li Ten Hag kien jilgħab ma' Ten Hag meta kien ma' Ajax baqa' jirsisti biex jiġmua United ma naħseb jibqgħu qed mill-iktar transfers flop li kellna dal-aħħar ngħid dal-aħħar 5 snin sakemm mhux ħareġ żgħar dan fl-istorja tal-klabb għax dawn il-partitarji jafu li tnefqet is-somma ta' 100 miljun ma' il-performances tiegħu naħseb jiena li b'din dawn it-tip ta' performances naħseb qas ma nattimlijat fil-qiegħ tal-klassifika ma jilgħab Antony b'dawn performances. Jana naħseb li at this stage li bdiet sena ġdida naħseb iktar ħaġa li hija looking forward għal kemm l-istess hemm ċertu xettiġiżmu hija biex niftehmu x-xejn li xtara fil-klabb Jim Ratcliffe għalkemm il-Glazers ħajbqgħu hemm u l-partitarji xtaqu li joħodhom ix-xejk li kien ħajxi il-100% share tal-klabb naħseb jiena ma kunux negattivi u nagħtu ċans lil Jim Ratcliffe għax nemmen jiena li eventwalment Jim Ratcliffe jieħu il-kontroll tal-klabb gradwalment. Barra minn hekk Jim Ratcliffe ħajġib ċertu nies miegħu ta' stoffa bħal huma Paul Mitchell, Braceford u kif ukoll Jean-Claude Blanc li naħseb jiena ħajjin ħafna lil United fejn tidħol faċilitajiet bħal ground Old Trafford kif ukoll training grounds nafu li dawn kienu ġew kritikati mill-ex player Cristiano Ronaldo fl-intervista li kellu ma' Piers Morgan kif ukoll anke minn partitarji li jmorru jaraw lil-United li għandhom season ticket u jmorru jaraw l-United. Naħseb jiena klabb bħal United għandu ftit qabel f'din l-istess xandira lejla Karl-Parnis li hu partitarju ta' Roma semma il-faċilitajiet li għandhom tal-ussu Juventus u naħseb jiena klabb ta' ċertu stoffa bħal United fejn naħseb għandu jekk mhux waħda mill-ikbar fan bases fid-dinja għandu jkollu l-istess. Allura nemmen li Jean-Claude Blanc li kien parti wkoll mill-proġett tal-ground ta' Juventus skużawni għandu jkun parti fundamentali issa l-Manchester United meta jitħabbar uffiċjalment. Jiena ħana laqgħu, però ħaġa ngħid fuq dan is-season, naħseb li bħalissa Erik Ten Hag qiegħed jitlob biex jidħlu dawk il-players imweġġajn fosthom Lisandro Martinez, Casemiro, Mason Mount u Tyrell Malacia kif ukoll ikollu lil-look show u l-fitness biex forsi ir-rota ddur. Però jiena naħseb li dan l-istaġun I doubt it kemm nistgħu nara diġà maqtugħin mal-ewwel erba' u jekk nikkwalifikaw fl-Europa League naħseb hija diġà ħafna u forsi nittamaw
li s-sena l-tnejn li ġej għandna l-ewwel partita tal-FA Cup kontra Wigan li konna daqsxejn partenza tajba. Il-Polza favoritna nafu li l-arċi rivali Liverpool ħajltaqgħu ma' Arsenal mill-ewwel, ġifieri aħna għandna ċans iktar minn wieħed minn dawn iż-żewġ timijiet kbar ċkanti tal-futbolling mhux tal-futbolling biss tad-dinja li nistgħu navvanzaw iktar minnhom. Però dik hija l-istorja ta' United, inkonsistenza li bdiet mill-bidu mill-ewwel logħba tal-kampjonat li għadha għaddejja sal-ġurnata tal-lum li bdejna sena ġdida u nispera li din is-sena ġdida iddawwar daqsxejn ir-rota. Insellmilkom u l-lejl it-tajjeb u glori bħal dejjem glori Man United. Thank you, Todd. Mela, kif jgħidu fil-Formula 1 ninsabu fl-aħħar leb ta' maratona li kellna l-lejla u issa imess il-kwarta li fiha qegħdin niddiskutu x'ġara ma ġara fil-vaganzi ta' tim l-inżommija jiena, t-tim tal-Inter, fejn kellna affarijiet smieħ, kellna affarijiet deludenti u hemm affarijiet oħra illi jeħtieġ li nibqa' nenfasizza fuqhom. U ħanibda b'ordni kronoloġika, u kont li għandi, Inter Lecce, il-logħba li tlabet qabel il-miliet, irbaħna 2-0 u kienet logħba skużawni fejn fiha l-protagonista prinċipali għalli qasdejjem fil-ferma f'qija u li tiegħi kien Bisek, id-difensur Ġermaniż illi kellu logħba mill-aqwa, skurja wkoll il-gol tal-1-0 u kompla juru wkoll titjib konsiderevoli fil-dik fejn tidħol id-difiża. Kienet ukoll l-ewwel logħba li labna mingħajr Lautaro u issa qed ngħidu fuq overall Lautaro inħass imma punt pożittiv li kien hemm f'din il-logħba kien Arnautovic illi baqa' jipprova ma skurjax mal-Lecce, skurja mal-Genova, imma mal-Lecce ta' assist sabiħ ħafna biex nikbarella wkoll skurja t-tieni gowl li permezz tiegħu irbaħna il-konfront kontra it-tim ta' Lecce ġewwa l-Meazza, ovvjament. Barella li wkoll kellu logħba tajba, ippremjata bil-gowl illi skurja fit-tieni taqsima. U kollox ma kollox kienet logħba fejn l-Inter dominajna u għamilna logħba perfetta. Li bja wkoll ħadna 3 punti illi sa dak iż-żmien ħallewna 4 punti fuq il-Juventus. Biss il-ġimgħa ta' wara x'ġara. Immorru l-Marassi u fil-fema tiegħi kienet logħba fejn ir-riżultat illi kien jixraq din il-logħba huwa draw jekk mhux inqas. Il-Genova labu tajjeb ħafna, wara li fallew ir-Roma u fallew il-Juventus, fallejna aħna wkoll, ġol Marassi, volbira tkun ma jibsa kulħadd. Hemmhekk. Biss kienet evidenti
li fiżikament l-Inter deru għajjanin. Li f'dawn il-festi ma tantx oġobni, mhux ma tantx oġobni, ma tantx der il-kelma eżatt, kien Çalhanoğlu illi anke modu ma jiflaħ. Kellu d-deni, iva rkupra tal-loba mal-Verona ma fil-fema tiegħi għal bżonn nilha Pillażlani, ħalli l-kunċert illi l-ħakan irkuprajtu 100%. Mal-Ġenova ngħidha gowl b'apparati ta' Sommer ukoll. Ma tistax tirbaħ dejjem fil-futbol imma bl-ottava li għaddejjin il-Juventus jirbħu bid-naqra ma tant nistgħu infallu punti. Dina bħalma dejjem għadd l-Inter trid tkun dak it-tim illi għandek se fil 98 taf li għandek l-Inter se ġib 99. Jiġifieri kondannati li ma nfallux. Għaliex inkella se jkollna il-problemi. Mal-Ġenova ma nabdix tajjeb, kif konna qed ngħidu, plejer ieħor illi intefa' matul dal-ġimgħatejn kien Thuram illi mingħajr Lautaro kien xejn mitluf. Fattara Kajl qed jgħidilna għajd li għal Marassi ħilkna b'4 tidwira Kajl Pajnis illi rajni f'satejn iglu jitkellem fuq il-Roma. Ma nisqat Kajl kien għamel dak il-video fejn Kajl kien depress ħafna wara l-erba' li qala mal-Ġenova ma dik hija storja oħra. Bħalissa qed nitkellmu fuq l-Inter. Kien żball ta' Carlos Augusto, il-gowl ta' Dragusin tal-Ġenova u hekk issa tista' nerġi' għal punti. Daħal Pavard ukoll, morna minn Di Marco, plejer ieħor li nħass. U jiena fil-fema tiegħi anke kif qed fit-titlu ta' dan l-intervent nibqa' nisħaq, nibqa' nafas u nibqa' ninsisti illi mhux inbilli l-Inter akkwistajna l-Bakanan illum. Forsi Bakanan ġie għax jidher ma ħnissi niftaw ma' Dumfries sa ċertu punt għamilna sew kapparajnieh. Imma hemm bżonn ta' tielet attakkant. Mhux tar-raba', mhux tal-ħames li bir-rispett kollu lejn Arnautovic u Sanchez ftit qed naraw utilità speċjalment Sanchez. Għandna bżonn attakkant illi jekk għall-aħħar isqat jinqala xi ħaġa dwar il-Lawti lil-Thuram ma nafu nistgħu nserħu nista' fuq. Ma nistgħux immorru niġġieldu għall-unuri li fadlilna u ħanagħmel parentesi oħra se ngħidilkom fuqha b'żewġ attakkanti. Għax l-off-period ta' Lautaro kapaċi jiġi. Thuram mingħajr Lautaro mitluf għax ġara. Jew għax ġara. Ma nistgħux niddependu biss mill-gows tal-midfielders u tad-difensuri, għandna bżonn attakkanti ieħor. U hawn li ma naqbilx mal-policy li ħareġ biha Awżiljo. Buchanan kellu jiġi, iva, imma l-attakkant għandna bżonnu iżjed. Għandna bżonnu iżjed. U hawn se ngħid xi ħaġa oħra. Jiena il-biża' li għandi huwa li ħanissagrifikaw is-Super Cup u ħanissagrifikaw iċ-Champions League fl-artal tat-Tinistilla. U hawn ħanerġa' ntenni. It-Tinistilla hija importanti. Ir-rida ili ngħid li rida ormai 13-14 sena imma mhux ma rrid inħallas prezzoli illi nitlef iż-żewġ tazzewra. L-Inter jekk irridu għandna ċans sa f'Jannar nilħu s-Super Cup u għandna ċans nagħmlu tajbu fl-Ewropa. Imma u se ngħidu oħra. Dawn il-punti li tlifta fil-Marassi swewna, ħanejdu li għalfejn. X'issa f'Jannar se jkollna dak il-famuż asters lura. U jekk l-Inter u l-Juventus jirku l-lobit kollha se jkun dirett tal-4 ta' frar, il-Juventus se jkunu Milan qabilna. Għalhekk ukoll kien importanti illi nirbħu ġol Marassi. Issa, jiena se jiġri ma nafx, biss dawn iż-żewġ lobiet uraw biċ-ċar
illi l-Inter għandha bżonn attakkanti ieħor irrispettivament x'inhu jiġri fil-dipartimenti oħra tal-ground. Ukoll Inzaghi għandu bżonn jindirizza ftit din l-ixju tal-ejja. Jekk hemm bżonn isir ftit turnover, iva, irid isir ftit turnover biex anki insergħu il-players l-oħra għal running li se jkollna f'dak li huwa l-kampjonat. Jiena s'issa bden nemmen l-lig l-Inter neħduh. Imma jiena nemmen l-lig l-Inter se tieħdu biss fl-aħħar ġurnata. Qatt niġu biex nilagħbu l-aħħar ġurnata u ngħidu l-Inter u l-Juventus għadhom ras imb'ras. Dik qed twemmin tiegħi. Jiġifieri, issa argumenti ieħor li nixtieq inqajjem anke biex nirrispondi Sasha Sklifgatonis, nispera li qrajt kun jomok tajjeb, Sasha. U wkoll lil dawk il-barax ta' Naplitani illi jiena nifhem li ħadu għalihom qattajna u il-De Laurentiis. Imma ma nafx għalfejn ħaduha kontrija meta kien hemm tim ta' 13 il ruħ li kien qed jivvota. Jiġifieri, u anki argumenti li qam matul dawn il-festi. Kien hawn ħafna illi bdew jgħidu għax l-Inter għandna 800 miljun euro dejn. Jiena jdispjaċini niddiżappuntakom, dejn hemm, iva, mhuwiex id-dejn illi qed taħsbu intom jew li qed taqraw fuq it-Tuttosport. Skużawni, jiena fil-fema tiegħi nemmen li d-dejn tal-Inter huwa dak ta' 400 euro, 400 miljun euro, mhux iżjed, xorta huwa dejn importanti. Imma mhuwiex l-astronomiċità illi qed taħsbu intom. Issa, jiena m'iniex espert fl-ekonomija, jiena però issa li naf li se jiġri huwa li f'Mejju trid tittieħed deċiżjoni min-naħa ta' Sunik, jekk ma jaffordjax iħallas, il-klub awtomatikament ser jaqa' mat-top 3 li huma intermedjarji finanzjarji u mbagħad minn hemm irridu jsibulna sit ġdid. Bit-tama għax it-tama tibqem sal-aħħar li dak is-sit tkun qarbi u ma jispiċċa qatt ħalli l-Inter jieħdu inkomplu nżommu il-post li jixirqilna mal-aqwa fl-Ewropa u mal-aqwa fl-Italja. L-aħħar ħaġa going forward fejn jiftħu l-Inter issa nhar is-Sibt misna mal-Verona, logħba li ma nistgħux infallu. U mbagħad mal-Monza li mhijiex logħba faċli qabel ma mmorru għas-Super Cup. Irridu nirbħu daż-żewġ logħbiet. Qabel ma mbagħad immorru għas-Super Cup illi fil-fem f'qira li tiegħi hija obbligatorja. Ma rridx lanqas tinqas ħsieb li nara t-tazza jew Napoli, jew Ruma, jew Firenze. Dik it-tazza trid tibqa' Milan. U ma rridx nisma' lanqas kummenti bħal nissagrifika s-Superkoppa fl-artal tat-Tinistilla. It-Tinistilla rriduha, imma s-Superkoppa jien irrida. Bħalma rrid iċ-Champions League. Jiġifieri, però fuq dak nimxu logħba. Għalissa ħsiebna huwa Inter Verona u mbagħad naraw minn hemm. Mela, il-maratona tal-lum spiċċat. Qabel ma nagħlaq, grazzi lill-YouTubers kollha nikkoperaw u naħdmu fil-programm tal-lejla biex jgħidu l-interventi tagħhom. Niskuża ruħna kien hemm xi problemi tekniċi speċjalment fil-biċċa fejn daħallu jikkonfrontaw Mark u Karlu suppost qed nimmodera jiena. Sfortunatament il-programm live affarijiet li jiġru kellna xi ftit żbalji wkoll imma ħadd huwa infallibbli. Nirringrazzja wkoll l-sponsors tagħna li huma il-Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barbell. Ħaġġiex biex nużaw is-servizzi tagħhom li fil-direttament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lilna inkomplu ntellaw programmi bħalma qed nimmiraw li ntellaw matul tal-2024. Infakkarkom ukoll li dan il-programm
Issa għada ħan id-għandulkom sada fil-ħodu xaf ikun xi biċċitta editing li rridu nagħmlu jidħol ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, tinsewx tafsu tik is-subscribe il għaliex ukoll hemmhekk ħajkolkom videos kollha li l-kamra sportiva ilha toħroġ dawn l-aħħar snin. Issa l-appuntamenti tagħna magħkom huma għal għada dan żewġ appuntamenti. L-iktar appuntament li nħeġġiġkom issegwu huwa dak ta' għada fis-sitta ta' filgħaxija fejn Lorjana Brinkat se tkun qed tittina l-aġġornamenti fuq il-programmi li ħajkollna matul il-ġimgħa li ġejja. Jiena narakom u mbagħad wara Interferon is-sibt wara nofsinhar. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, il-lejl it-tajjeb, ħudu ħsieb u sempre forza Inter. Ciao!